ma comitati di ordine della Camera, ho il menù da 7 minuti o col, da un il menuti giò e circolati le membri ta dana il comitat, jena et nifem illi memx korrezzjonijiet għal dawn il minuti u għal daqstant edin iż-żewġ settijiet tal-żewġ minuti edin jiġu iffirmati. It-tieni item fuq l-aġenda hija il-kontinwazzjoni tal-eżame tar-rapport tal-Awditur Ġenerali intitolat An Investigation of Matters Related to the Contracts Awarded to Electrogas Malta Limited by Enel Malta Corporation. Tafu li din għal-kumitat issa inna diversi ġimgħat neżaminaw nagħmlu mistoqsijiet nħarku xhieda dwar ir-rapport tal-Awditur dwar il-proġett tal-Elektrogas allura l-Power Station ġewwa pajjiżna. Tafu wkoll li issa għal dan l-aħħar xahar konna inna nagħmlu tentattivi biex inħarku biex jiġi jixek quddiem dan għall-Kumitat l-Onorevoli Konrad Mizzi. Fil-fatt bħala korrispondenza għandi hawnhekk email tas-27 ta' Ottubru fil-nofsinhar u kwart li taqra hekk: Dear Mrs. Brincat, thank you for your invite to attend the PAC meeting which is examining the annual report on Wednesday, the 3rd of November. As I had previously informed you, I am available to attend the committee on this date. I confirm my attendance for the 3rd of November at 2 p.m. Wallu għabder mażdan li jmejn, Mr. Mizzi konferma illi u għaj attendi għallaqa illi għannallu. Umbat, pari korrespondenza u kol, kienem it-trami bota Mr. Ray Fenech indirizzata lil Mrs. Brincat li permezz tagħha huwa annetta ittra minn għand Gem Holdings fejn jagħmel referenza għal talba li kamna minna ħna bħala kumitat biqbil bejn membri kota tal-kumitat li jiġu sottomessi quddiem dan il-kumitat il-minuti ta' Gem Malta Limited. Hawnhekk is-Sur Fenech informa lill-kumitat li bażikament dawn il-minuti għadhom ma ġewx ippreżentati, għawhekk jipproponi li minflok jiġu preżentati dawn il-minuti jinħatar speċi ta' xi ħadd minn dan il-kumitat li jpoġġi bil-qiegħda madwar mejda mas-sinjuri ta' din il-kumpanija u jaraw eżattament li huma l-minuti li għandhom jiġu ppreżentati quddiem dan il-kumitat jew le. Jiena naħseb illi rispett kollu, dana mhuwiex dak il-li ftiem dan il-kumitat. Le, mela, għandna ittra li ġiet ċirkolata, għandkom kopja tagħha. Issa, is-Sur Fenech qed jgħidilna din l-ittra, qed nagħmel sommarju għax jeda xejn twila, illi fil-fema tiegħu il-metodoloġija għandha tkun illi isir laqgħa bejn il-membri ta' dan il-kumitat u membri ma' diretturi u naraw xinu ma' l-muma il-minuti illi fil-fema ta' malafx min għandhom jiġu sotto bessi għoddim dan il-kumitat. Jina infakkar li dan il-kumitat għandu il-poter illi jitlob il-dokumentazzjoni kollha illi jidirlu tista' tkun tajnuna biex jasal għal għatfittxija tal-fatti kollha dwar kwalunkwe każ li jkunu qegħdin jiġu eżaminati quddiem dan il-kumitat. Aħna dak huwa ta' interess għalina u ma naħsibx li issa għandna narġgħu jmorru lura minn dak li ftehna u noqogħdu ngħidu rridu niltaqgħu biex naraw kif ukoll li huma l-minuti lejha. Aħna tlabna li s-Sur Fenech, s-Sur Fenech għan-nom tad-diretturi l-oħra kien intrabat illi huwa ħajati istruzzjonijiet minn għalija lis-segretarju tal-kumpanija biex jgħaddi dawk il-minuti illi fil-fema tiegħu huma relevanti għal dan il-kumitat. Aħna fil-fema tiegħi dan il-kumitat għandu jinsisti li dawn il-minuti għandhom jiġu moddija lil dan il-kumitat u mbagħad semmaj we take it from there. Imma ġifieri jiena nifhem illi jista' jkun hemm ċerti materji illi mhumiex fil-rimit jew ta' interess għal dan il-kumitat u aħna konna ftehmna dan il-kumitat. Araw intom dal-istadju, dak li mhuwiex li jidri l-komand kox li sottomess. Is-sottomettu il-komplament u mbagħad naraw we take it from there. Jiena naħseb illi bir-rispett kollu lejn
din il-kumpanija, jena dan il-kumitat ma jistax jibqa' jitlef iżjed ħin. Dan il-kumitat huwa kumitat ċertu awtoritajiet moti għalilu mill-liġi u l-mod kif jaħdem dan il-Parlament u mhuwiex aċċettabbli għalina li narġgħu intawlu il-proċess biex jiġi sottometti dal kumitat. Jiena naħseb li dal kumitat biqbin għandu jitlob illi dak li ġi rikjest dan il-kumitat jiġi sottomess mill-aktar fis possibbli. Dek qed nifhem illi għandu jiġi sottomess sal-aħħar ta' din il-ġimgħa. Mbagħad wieħed jiġi affront. Mr. Chairman, forsi niġbed l-attenzjoni wkoll illi l-ittra li għandna quddiemna hija minn Gem Holdings Limited. Fehmt jiena. U allura qed nifhem illi m'hemmx tweġiba mill-żewġ kumpaniji l-oħra li huma l-Elektrogas, hemm żewġ kumpaniji oħra li aħna tlabnihom. Fil-fatt niġbed l-attenzjoni. Fl-email li bat il-Sir Fennec jgħidilna li please find a attached letter from Gem Holdings, din jgħal litra rifejta li għal, on a separate note, EGM, Electrogas Mod, will be holding a board meeting next week, the 3rd, 4th November, whereas I will be able to discuss the matter with the board and refer it back. Ġetni fem li bej l-lum u għad, l-lum xaħna, l-lum u għada hemm dan il-board meeting, aħna fil-taqgħu ma jiltaqgħux affari tagħhom, però hemm ordni minn dan il-kumitat li din l-informazzjoni anke fil-każ tal-Elektrogas Mod li bidiet għandha tiġi mgħoddija lil dan il-kumitat. Allura naħseb illi. Nista' nsuġġerixxi li anke biex inkunu konsistenti ma' dak li ġi deċiż fl-aħħar laqgħa tas-26 ta' Ottubru, illi aħna nagħtu d-deadline ta' Friday biex jissottomettu d-dokumenti u jridu jiġu, skont kif hawn miktub anke fil-minuti fl-aħħar paragrafu, jiġu fis-seduta li jmiss biex jispjegaw x'ippreżentaw u ma preżentawx. Qegħdin naqblu, kollegi membri tal-kumitat. Aħna nitolbu dak li huma dokumenti minuti li huma relatati mal- Aħna qbilna. Mela qed naqblu li sa nhar il-ġimgħa illi ġejn, dawn id-dokumenti qiegħdu jkunu f'idejn dan il-kumitat u bħallum ġimgħa jitħarrek membru rappresentanta del komitat biex jattina spiega ta' xinu ma' dawn dokumenti li preżenta. Din naqblu in linja ma' din naqblu għal nitolbu lis-segretarju tal-komitat. Ta' tliet kumpaniji. Li huma Gem, Elektrogas, hemm iż-żewġ kumpaniji tal-Elektrogas l-waħda fiha fl-oħra. Li huma allura? Li jirrefera li huwa is-Sur Fennec fil-xismu. Fix-xhieda tiegħu. Okay. Sur Fennec spiegħana li hemm tliet kumpaniji. Waħda hija l-Gem Holdings. U bagħad Elektrogas Malta Limited. U Elektrogas Holdings Limited jidher li Gem Holdings Limited xahdek isimha. Hemm tnejn imma mhux waħda. Mela. Qegħdin naqblu tisir komunika ma' Sur Fennec jew rappreżentant tal-kumpanija biex din l-informazzjoni tkun u fidejn dan il-kumitat sal-aħħar ta' dina l-ġimgħa. L-item li jmiss fuq l-aġenda hija l-kontinwazzjoni tal-eżami tar-rapport tal-Awditur Ġenerali. Taf kif ġa informajtkom għandna l-email ta' Sur Konrad Mizzi illi ġej għal dal-kumitat, fil-fatt jiena naf li rajtu l-Konrad Mizzi qed hawnhekk, nitlob illi jidħol jekk jogħġbok, jista' jidħol. Good afternoon. Etna femni għaw Sur Konrad Mizzi, assistit minn Dr. Peralta u Dr. Zammut. Sur Mizzi, ħaj siru d-nuversi, mis naturalment inti, ma l-immagina taf. Waqt li t-tkellem tista' tneħħi jażgur. Jiena bħalek
onorevoli titlin somma ma taċam lubija, forsi jam lubik, pero bija ma jamlux. Mela onorevoli Konrad Mizzi, di ringrazzjak tal-li illum ġejt warri ħlejt innaxar biex tiġi għawnek. Il-politiku. Lej n-nis li jeleġġu, bobbligi lej il-parlament li ti tagħmel parti minnu, u biex nirraħsu biex tagħmel ħsara li din l-istituzzjoni tant importanti għall-pajjiż. Hawnhekk jiena rċivejt erba' inviti, l-ewwel inviti jiena ċħattu skont id-dritt tiegħi, it-tieni inviti ġew ċħattu skont id-dritt tiegħi, inti pprovajt hawnhekk tgħidli tagħti ordni biex niġi, jiena rrifjutajt għax dak l-ordni inti m'għandikx saħħa li ttieħ jiena qiegħed bis-saħħa. M'għandikx fil-fatt ktibtilkom u rispondejtulix. Naraħ jiena wkoll. Qed inkellem lill-Onorevoli Fenneka Dalli mhux lilek. It-tielet punt huwa jiena ġejt mistieden u mbagħad mil-lejl għan-nar, dikinhar Dr. Ferrata ma stax jiġi, jiena ċċarajt l-affarijiet, qed ilkom li se nkun insiefer, qed ilkom mid-3rd of November għall-ġimgħa is-sħaħ jiena available jekk tridu kull filgħodu wara nofsinhar filgħaxija għall-ġimgħa is-sħaħ. Meta għandna bżonn dak naraw aħna ta' Onorevoli. Imma ġifieri ġib rispett u nġibek rispett lura. Mela, għandna x'ħaluf hawnhekk. Għal ma jiex li f'kull f'kas ta' xut, ħajna talek il-ġurament, li tfisser naturalment illi barru kwettixet, illi kwettixet bil-ġurament, tittajt il-verta kolla. Eħe, jek joġbuk, għet naqblu li għaw il-medzi ta' xandi il-medja bil-għot itħol. Jiena Dr. Konrad Mizzi naħlef li najt il-sowa, sowa kolla, u xejn li fil-sowa. Ekka la jien. Mela, jiena qed nifhem ekku inti qed tiġi akkumpanjat minn żewġ avukati kif għandek dritt illi tkun assistit, għandek avukat għal wieħed għandek ngħid, sewwa għamiltek dejlek illi għandek ikollok żewġ avukati. Però importanti tifhem illi inti hawnhekk il-mistoqsijiet li jsirulek inti trid tiġibhom u mhux l-avukati tiegħek. L-avukati tiegħek huma biss jistgħu jintervjenu u jagħtu risposti meta jkun hemm punti ta' materja legali. Ġifieri mistoqsijiet li ħajsiru f'dan il-kumitat ħajkunu indirizzati lilek u inti għandek l-obbligu, speċja tħoss id-dover li twieġeb id-domandi li se jsirulek. Allura naħseb li nistgħu ngħaddu. Qabel ma nibdew jiena xtaqt nagħmel enor il-presentations kont id-dritt tiegħi dwar il-proġett u r-rapport tal-awditur. Ma tista tagħmel l-or il-presentation. Meta tgħidu li nibda, jien nista' nibda. Kif hemm taħseb li għandi bżonn ħin? Il-guidelines ma jispeċifikawx kemm għandi bżonn ħin, jiena se nibda u nirregolawlu aħna. Qed insaqsik kif hemm taħseb li għandi bżonn ħin? Ma nafx eżattament, issa naraw kif imorru l-affarijiet kemm ikun hemm interruptions minn ħatakom, kemm tisimgħu u affarijiet bħalla. Dajna meta tgħid oral presentation x'i tfisser? Jiġifieri se nitkellem, se nitkellem dwar ir-rapport tal-awditur. M'għandekx mhux written statement. M'għandekx. Qed tifhem illi wkoll dak li ser tajt fisser li aħna għandna dritt insaqsuk dwaru u ma tistax tirrifjuta milli twieġeb. Jiena d-drittijiet tiegħi qegħdin hemmhekk u jiena niddeċiedi fil-ħin meta l-mistoqsija tiġi mpoġġjat id-drittijiet tiegħi x'għandhom ikunu. Jiena qed niġbidlek l-attenzjoni illi l-prattika parlamentari hi illi dak li inti tistqar quddiem dan il-kumitat il-membri għandhom dritt isaqsuk dwaru u inti għandek obbligu li twieġeb dwar. Jiena ġejt hawnhekk għaw rapport ta' 600 paġna. Jekk tit nistundruh paġna paġna. Rajni ħana kollha. Nispel rajtuh. Għandna ħafna x'niddiskutu dwaru. Sejk qed tieni ċans nista' nkompli bis-sejt. Qed tagħmluha ċara, qed tagħmilha ċara jiena. Ħanippretendi minn għandek li jekk inti qed tagħmel il-preżentazzjoni, anything li tajt, aħna għandna dritt insaqsuk dwaru u inti għandek obbligu li twieġeb dwar. Jiena nimxi skont il-guidelines tal-Public Accounts Committee u skont dawk il-guidelines. Tifhem li għandek obbligu li twieġeb. Jiena se nimxi skont il-guidelines tal-Public Accounts Committee. Nixtieq li jiġi minn it-tiegħi illi l-xhud ġin wissi illi
għandu obbligu presentazzjoni, però dak iġib l-obbligu miegħu illi meta jsiru domandi mbagħad trid iwieġeb jiena minn naħa tiegħi. Nibdew għax il-kom qed tgħidu li kom tistennew xi u ħataħlu ġurnat oħra. Ħataħlu ġurnat oħra fil-parodiskors. Għax hekk ma nibdewx ma nispiċċawx. Jiena se nimxi skont il-guidelines tal-Public Accounts Committee. U it-ton tiegħi tal-vuċi, il-kordjalità se tkun riflessa skont kif timxu intinija. Kif intom timxu kif suppost, għal-nġu kif suppost. Mela, nibda billi ngħid li honorable membri tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi, kif tafu jiena qiegħed hawnhekk bħala membru parlamentari, bħala ex-ministru, u aċċettajt li nispjega il-proġett li iva jiena gburi bih, proġett li kien fiċ-ċentru tal- xnejtek fiċ-ċentru tal-policies tal-gvern 2013 il quddiem u li permezz tiegħu morna l-qalba mill-heavy fuel oil li kien ħammeġ għal gas aktar nadif fil-kuntest ta' dan ir-rapport ta' 600 paġna tal-Auditur Ġenerali. Xtaqt nibda billi nerġa' nfakkar il-kuntest ta' dak iż-żmien meta jiena l-ħadd Ministru fl-2013. Il-Partit Laburista kien telab mandat ċar li jraħħas il-kontijiet tal-ilma u tad-dawl u li jaqleb il-provista tal-enerġija ta' pajjiżna minn waħda bbażata fuq il-heavy fuel oil li kien l-aktar żejt li ħammeġ dak iż-żmien, għadu iktar żejt li ħammeġ, għal waħda li taħdem bil-gas naturali li kien iktar nadif u orħos. Dak iż-żmien il-Partit Nazzjonalista kien għamel kampanja sħiħa kontra l-proġett u wara l-elezzjoni, wara li tilef bil-ġmien l-elezzjoni, il-Partit Nazzjonalista għamel minn kollox biex il-proġett ma jitwettaqx. Kemm il-darba mortu quddiem l-istituzzjonijiet Ewropej u l-Parlament Ewropej u staqsejtu jew għamiltu rapport fuq il-proġett. Tkellim fuq il-proċess tal-għażla, għedtu li ma mxejniex skont il-proċeduri tal-għażla u l-Kummissjoni Ewropea irrifjutat it-talba tagħkom. Tkellimtu dwar l-għażla tat-tanker bħala floating storage unit u staqsejtu fuq is-safety tiegħu u għal darba oħra l-European Commission ġiet lura u ma tagħkomx raġun. Tkellimtu dwar il-liġi ambjentali u għal darba oħra l-gvern ingħata raġun. Sam il-bidunet, kontu kontra l-proġett bis-saħħa u bit-ċjar b'dik reazzjoni wara l-oħra l-Partit Nazzjonalista mhux biss kien kontra taħħis għall-konti ta' dawlu l-ilma, għall-familji, mhux biss għall-familji manki għall-negozji, għall-fabriki u għall-lukandi, iżda wkoll kontra l-qalba għall-gass naturali, gass nadif. Fil-Parlament il-Partit Nazzjonalista kien lesti vota bil-qalb kontra taħħis għall-konti ta' dawlu l-ilma u mhux tab xejn. Jiena niftakar kemm il-darba id-dikjerazzjoniet li kien għamel l-ex-Prim Ministru Lawrence Gonzi u anki deputy leader tagħkom dak iż-żmien, Dr. Simon Busuttil, li kienu jettuna li huwa impossibbli li traħħas il-konti tad-dawlu tal-ilma għan-negozji, għall-familji u għall-small businesses. Dak il-kliem eżatt ta' Dr. Gonzi. F'Marzu tal-2014 il-gvern u immexxi minn Dr. Muscat u l-Ministeru tiegħi dak iż-żmien raħħasna l-konti ta' dawlu l-ilma. Intom kontu lesti tivvokaw bil-qalb kontra dan it-traħħis u dan intwera wkoll biċ-ċar saħan sitra wara li bdew ħirġin l-istejjer tal-iskandli taż-żejt ta' kif kien jinxtara ż-żejt għall-provista tal-enerġija. Dak kienu l-iskandli vera, dak vera li kien hemm vera korruzzjoni u tajjeb li ngħid li kontu tixtru meta dħalt l-Malta bħala gvern. Kontu tixtru kważi iktar minn 300 miljon euro, 320 miljon euro fis-sena żejt fl-2012. Kontu taħlu u taħarqu 320 miljon euro f'żejt fis-sena. Tant ma rettux ta' ilbu għall-gas naturali li l-Gvern Nazzjonalista dak iż-żmien kien għażel li imur għall-power station ġdida tal-BWSC li taħdem bil-heavy fuel oil fit-2012. Jifieri f'dan is-seklu l-ġdid li minflok mortu għall-fuel modern mortu għal-heavy fuel oil. Sabiex ikompli investi fuq dan it-tip ta' fuel għal-ġenerazzjoni tal-elettriku u dan sar fl-aħħar snin ta' Gvern Nazzjonalista. Iva, fl-2013 il-Gvern Nazzjonalista rid jopera bl-aktar żejt li jniġġes għad-detriment tas-saħħa tal-poplu. Dan minkejja li kellna sitwazzjoni fejn għalkemm il-Kummissjoni Ewropea kienet tagħti rikomendazzjoni ċara waħda wara l-oħra kif il-Gvern kellu jimxi f'dan is-settur,
ma kien hemm l-ebda azzjoni serja minnaħa l-Gvern Nazzjonalista. Kenna rapport wieħed wara l-ieħor tal-Moody's, ta' Standards & Poor, tal-Fitch, tal-IMF, tal-World Bank, tal-Kummissjoni Ewropea, country-specific recommendations, waħda wara l-oħra, bidlu it-triqtakom, seterqu l-pajjiż, u bqajtu twebsu raskom, bqajtu tixtru żejt maħmuġ. Dan iż-żmien il-kontijiet ta' dawlu l-ilma kienu l-akbar ġieħ ta' ras għall-familji Maltin u Awċin. Fuqhom kulħadd kont tista' tisma dejjem kemm jiġik il-kontoli ta' dawlu l-ilma hekk kif kellna iva l-ogħla tariffi fl-Ewropa. Illum il-ġurnata għandna l-orħos tariffi fil-Eurozone. Dak iż-żmien kellna l-ogħla tariffi fl-Ewropa. Il-familji tagħna kienu jitwerru bil-kont kif kienu jaraw il-kont, in-negozji ma stawx ikunu kompetittivi, is-sitwazzjoni kienet inwera. Niftakar li back in 2013 li l-pajjiż kien iddisprat, kien arkubteħ, ridu bidla n-nies, in-negozji ridu bidla. Kien konna rġajna wasanna morna lura qatt partit fin-negozji, qatt partit tant ma kienx hawn cash flow u flus fl-idej. U s-settur tal-enerġija u l-ekonomija tal-pajjiż kienu litteralment qed jibku għar-riforma skejha. Ma kontniex qegħdin ngħidu aħna bħala gvern laburista ġdid, iżda kien qed inħass mill-varjetà ta' stakeholders u rappreżentanti tal-constituted bodies ta' dak iż-żmien ta' pajjiżna li kollha kemm huma kienu esprimgħu bl-iktar mod ċar it-tħassib tagħhom dwar l-effetti soċjali, ekonomiċi u ambjentali li dan kien qed iħalli fuq il-settur tal-enerġija f'tal-pajjiż. Din is-sitwazzjoni kienet qed toħloq ukoll diffikultajiet kbar ħafna u nċertezza fil-pajjiż. Kienet qed toħloq problemi ta' kompetittività, speċjalment għall-industrija bħal dawk tal-manifattura, fejn l-ispiża tal-ġenerazzjoni tal-elettriku kienet waħda mill-akbar kost li kellhom fuq l-operations tagħhom. Pereżempju l-injection molding tal-plastics, kienu qataw qalbhom, kienu bdew jalqu dal-fabriki u jalqu l-bibin tagħhom. Il-prezzijiet tad-dawlu l-ilma tal-pajjiż kienu fost l-ogħla fl-Ewropa, l-ogħla fil-fatt, u l-Enel Malta kemm kellha monopolju tal-pajjiż, l-Enel Malta kienet monopolju u kienet l-unika generator tal-pajjiż. U għalkemm kienet l-uniku distributur ukoll, xorta waħda ħaġa tal-iskantament kienet tirreġistra telf kbir u mhux telf żgħir ta' l-Electricity Division għax dak iż-żmien l-Enel Malta qabel ma minna riforma fija kellha d-division tal-elettriku, kellha d-division tal-petrolium, kellha d-division tal-gass, dak iż-żmien kienet titlef l-Electricity Division 100 miljun fis-sena. 100 miljun kienu jonfqu 320 miljun euro fis-sena fiż-żejt u apparti minn hekk kellha dejn ta' biljun euro. Dik ir-realtà. Fi żmien il-Partit Nazzjonalista l-pajjiż kien arkubteħ bla tama, bla investiment, bla ħeġġa. Il-poplu kienu qataw qalbhom minn il-Gvern Nazzjonalista dak iż-żmien. U n-negozji kienu arkubtehom u beżana. Id-dikjerazzjoni li saru minn Lorenz Gonzi dak iż-żmien minn Dr. Busuttil u mill-Ministri tal-Gvern Nazzjonalista ma nsejnihomx. Għalhomna l-impossibbli li nraħsu l-kontijiet ta' dawlu l-ilma. Ma jistax ikun, ma tistax tagħmilha din, impossibbli kieku għamilni aħna. Għalhomna li jollu l-kontijiet bil-qalb. L-nies kontu battuhom u tajtuhom ħames bozzots sabiex jifrankaw l-enerġija. Battu n-nies u tlabtu l-nies jaħslu l-ħwejġ bil-lejl u jagħmlu l-faċendi fil-għaxija. Però ma ħassrux il-flus ta' bħalek. Għalhomna black on white li l-Enel Malta kienet tisma' 1 euro biss. 1 euro. Il-Ministru tal-Finanzi ta' dak iż-żmien, Tonio Fenek, kien għamilha ċara għal jiena lest neħles mill-Enel Malta l-1 euro. 1 euro. Niġi għali aktar tard kien biħejni aħna l-Enel Malta. Mhux biħejna l-Enel Malta ġibna investiment għal terz tagħha skont Tonio Fenek tiswa 30 cents. 350 miljun ġibna tagħha. Dak iż-żmien l-Enel Malta kienet f'xifer il-falliment, kienet tirreġistra telf kbir ta' madwar 100 miljun fis-sena, kellha madwar biljun euro dejn, kienet mażra l-ekonomija tal-pajjiż. Da mhux qed ngħidu jien, iżda qaluha l-darba darbtejn klieta tal-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali ta' dak iż-żmien. Fejn kienu naqsu l-credit rating tal-Enel Malta għal darba wara l-oħra. Sa spiċċajna li il-credit rating tal-Enel Malta taf kif kienu jgħidula junk. L-Enel Malta kienet ikkunsidrata bħala junk. Dak li ġara taħt Gvern Nazzjonalista. L-Enel Malta tant kienet tiġi ħtaras li l-Gvern Nazzjonalista mmexxi minn Lorenz Gonzi u Tonio Fenek kien lest iva jbieħ għal 1 euro. Rid jeħles minnha. Jitnelħu x'jiġu mit-tariffi ta' dawlu l-ilma, jitnelħu minn kollox. Apparti li l-Enel Malta kienet qed tniżżel u tipperikola lil Bank Maltin, nafu l-exposure li kellu l-Bank of Valletta. Dak iż-żmien fuq l-Enel Malta, kieku fallit l-Enel Malta kienet niżżel il-bank magħha u magħha l-ekonomiji. Dak kien il-periklu kbir għalhekk il-Kummissjoni Ewropea baqgħet sena wara sena toħroġ country specific recommendation ta' għalih fdwarha, u għalhekk kienu nkwitati dwarha, u għalhekk kull darba li kienu jiġu delegazzjoni minn barra kienu jkellmuna dwarha. L-Enel Malta kienet ukoll qed teħel multi kbar għax il-gvern ma kienx jaħlaq l-impjant tal-Marsa, di tajb li nfakruha.
Iva, il-Marsa Power Station fit 2013, ma tatlajna fil-gvern, kienet għada t-ixel, kienet għada t-ħammeċ, u pofri nista l-Inner Harbor area, jina għan nirreprezenta r-raba distret, raħal ġdijt, ħattarxin il-fgura, Santa Lucia, għabel kon nirreprezenta l-ħalaxa, u postit uħra daw kolla kienu fettwati, il-Marsa, il-Furjana, daw fil-Marsa biss, apparti ħalaxa, iż-Zejtun, Birzebbuġa, Marsa xlok minn ħata dell-Imara. Kienu għet ħamġu jmardu n-nis, dak li kienet tagħmel il-Power Station tal-Marsa, u ħallejtuha miftuħa u kontu lesti tħallsu multi kbar kull jum. In-nies tal-akwati saqsuhom kemm batgħu minħabba deċiżjoni ta' gvern nazzjonalista. Iżda mhux hekk biss, tinsewx ukoll il-mart respiratorju u l-azma għan-nies tan-nofsinhar ta' Malta, jew għalikom in-nies tan-nofsinhar ta' Malta ma kienux importanti. Kenna Power Station li tal-Marsa antika li suppost inalqet u l-gvern nazzjonalista ħallija miftuħa għax ma setax jalaqa minħabba l-fatt li ma kenniex sorsi biżjed ta' enerġija nadifa. Niftakarni nitkellem ma' nista' nofsinhar ta' Malta, ta' South, u jgħidu li dwar it-tħaħen li kienu jarawk ta' kuljum, iva, it-trappiswet li kien jinġema' fuq il-bjut, fuq il-bdieħi u l-gallariji, u fuq kollox il-mart respiratorju li jiddomina n-naħa ta' South ta' Malta, speċjalment l-Inner Harbor area u speċjalment in-naħa ta' Birzebbuġa Marsa xlok ukoll u l-akwati. Tafu li dak iż-żmien il-greenhouse emissions ta' Malta 65% tagħhom kienu ġejjin mill-enerġija. X'ti trasformazzjoni għamilna lum il-ġurnata tlaqqas ta' diffiċilja. Il-rapport tal-Unjoni Ewropea l-aħħar wieħed li ħareġ kien faħħar lil Malta għaliex naqqasna l-greenhouse emissions tas-settur tal-enerġija. Bil-kbir, u se jkollna ċans nitkellmu dwar dan. Ftit ftit beda jissemma l-interconnector fejn gvern nazzjonalista kien ħabbar li kellu pjanijiet għalih sabiex jimplimenta interconnector fejn ikun jista' jixtri l-elettriku dirett minn Sqallija għal Malta. Tiftakru l-klim dwaru. Iżda fuq din il-materja ukoll sibna proġett mifjum b'disorganizzazzjoni, proġett li ma kunx lest, fejn l-infieq kważi irdoppja, irdoppja. Xi ħaġa sinonima ma' gvern nazzjonalista. Kienu qalu se tiġi 140 miljun, spiċċa kważi 380 miljun euro. Apparti lanqas kellhom permessi biex wettquh, għas Qallija ma stawx jagħmlu xogħlijiet. Ġifieri aħna sibna proġett mitluq. Dak huwa li wettaq il-Partit Nazzjonalista. L-Interconnector huwa proġett li wettaqna aħna l-Enemalta taħt it-tmexxija tiegħi. Proġett li wettaqna aħna. Laqqas proġett ma kienx delusion. Dik kienet is-situazzjoni tal-Enemalta fl-2013. Dan huwa l-verità, fatti black on white, l-inauguration aħna mal-kumpanija tiegħek fil-Parlament. Ma' kumpanija ma' Renzi għamilli. Mal-kumpanija tiegħek fil-Parlament. Ma' Renzi għamilli aħna l-inauguration. Ma' Renzi għamilli. Meta flejlit il-kampanja tal-Unjoni Ewropea tal-MEPs. Dak iż-żmien kienet saret u ftaħni ħiva aħna. Jiena ftaħtu mhux intom ftaħtu. L-interconnector. Dan huwa track record tal-Partit Nazzjonalista fil-qasam tal-enerġija. Falliment, disaster kbir u pajjiż bla viżjoni. Meta kienu fil-gvern ma kienux kapaċi jwettqu bidla f'dan is-settur. Il-kontijiet tal-elettriku kienu jolgħu ta' spiss permezz ta' surcharge. Tiftakruha l-famuża surcharge kif kienu jolgħu l-kontijiet, jolgħu ż-żejt jolgħu l-kontijiet. U l-familji negozji kienu qishom qed jaqtgħu qalbhom. Qal minn hekk il-Partit Nazzjonalista ma kellux alternattiva, jiġri x'inhu saqsuh x'tista' tagħmel? Kienu jgħidilna ma tista' tagħmel assolutament xejn. F'din is-sitwazzjoni fejn ħafna kienu qataw qalbhom, we wanted to show the way. Meta tħanna fil-gvern, nuru viżjoni, ridna nkunu innovativi, noħorġu. Who are we? Spiega li ftit. Il-gvern. Il-gvern, il-gvern laburista. Il-gvern. Inkludi, per eżempju, il-kabinet kollu. Il-kabinet kollu. L-Ene Malta, leadership ġbida tal-Ene Malta. The new administration. Daw kollha responsabbli għal-proġett. Keach Cambry. The new administration. The new administration can be credited. Mal-wi hemm Keach Cambry, Kjoġbok. Li kien inkari peress li qed nagħmel statement jiena ħalli. Baħx tifhem jiena. Peress li Keach Cambry kien inkarigat mill-politika tal-enerġija tal-gvern. Tista' tgħidilna Keach Cambry kienx parti minn dan il-famuż wi li għamiltu din ir-revoluzzjoni kbira. Tajjeb ngħidlek li inti għandek dir tistaqsi mistoqsijiet però skont il-guidelines l-ewwel l-speċjalisti. Guidelines ma jgħidu xejn. Jgħidu. Għandna drittu jgħidu. Għandek drittu jiena nirreferi għall-guidelines u sens mhux issawna. Jiena tlabtek. Jiena xtattek kjarifika biex nifhem dal-proġett kbir li għamiltu fil-wi jinkludix il-Keach Cambry u l-Joseph Muscat. Ma tix tisma' dwar. Le, biex nifhem jiena, biex nikkjarifikali. Itkellim fuq wi. Inkludi l-Keach Cambry u l-Joseph Muscat il-wi.
ara jina mwen estend my ground, jina unek jett guidelines. Jina t-niprofa rifmek xintajt. Inti għasgħallin fuq il-wi. L-għallessi inti t-tkellen fismek tista. Issa inti zeffit il-wi. T-tkellen fismek tista. U saqsejtek minn huma l-wi. Il-wi huwa il-gvern. Jinkludi l-Kiċ Kembri. Il-gvern. Jinkludi l-Kiċ Kembri. Jinkludi l-Kiċ Kembri. Inti jinkludi, sa jtni staqsik, mux id-deċi ta' għvern, barra id-deċi ta' għvern, jinkludi l-Kiċ Kembri. Kinċar ċermen, għvern. Hemm Kiċ Kembri wkoll f'dan il-wi? L-anlesta saqsin mistaqsijiet biss. U l-wi il-wi inkludi wkoll il-Jorgen Fenek, per eżempju, u din is-sitwazzjoni. Il-wi għamlu television program. Wi inkludi l-Jorgen Fenek. Kompleks. Qed tinsaqsi jkun hemm. Din is-sitwazzjoni. Qed taf il-Jorgen Fenek mhux parti mill-gvern. Qed tinsaqsi jkun hemm il-Fenek. Il-wi inkludi l-Jorgen Fenek. Qed taf minnu l-gvern u din is-sitwazzjoni. U l-għadu il-politizzi. Qed tinsaqsik mistoqsija sempliċi ħafna biex nifhmu. Il-wi mistoqsija kwerin l-Jorgen Fenek. Il-mistoqsijiet jitlestgħu wara. Jiena qed nitkellem dwar il-gvern, inti taf minnu l-gvern. Inti daħ minnu l-gvern, bridawnu għa provokazzjonijiet, neħħi dik id-daħqa minn fuq uċċi. Aħsa parati, sura kulina, inti, jina lezzjoniet minn għandek ma neħux, inti sissa. Jina zgur ma jħux minn għandek. Għadek għatma mil-ċej, latkun raħas l-kontijiet, latkun raħas l-out-of-stock medicines. Zgur ma mil-ċej, dak li għamil tint. Zgur ma raħas l-kontijiet, zgur ma dawax l-kontijiet, zgur ma raħas l-kontijiet, zgur ma raħas l-kontijiet, zgur il-membri ta' dan il-komitat kif qed tinsolenta. Mela tinsolenta li x'ikax jistjaq u imxi skont il-guidelines. Imxi skont il-guidelines u saqsin il-mistoqsijiet l-għal kjarifika jiena biex tgħidli il-wi tinkludix il-Kiċ Kembri u l-Konrad Mizzi. U inti tirrifjuta illi twieġeb. Jiena rrifjuta. No, no, no. Jiena u ġibtek u għetlek għetlek biċċar il-guidelines jiena. Saqsu l-mistoqsijiet wara l-lesti l-istejjom. Issa, saqsu l-mistoqsijiet. Inti ma tistax twieġeb dal istadju. Jek Kiċ Kembri u x'parti mill-wi. Punt legali. Għax tajb niċċar. X'inhu l-punt legali? Għajda x'inhu. Il-guidelines qed inċari. Il-guideline jgħidlek li l-ewwel issir il-presentation u mbagħad wara jekk membri tal-bord iridu jsaqsu domanda. Il-guidelines. Dan il-kumitat f'konkwe stadju għandu dritt jintervjeni. Għandu dritt jintervjeni. U jien għandi dritt nimxi ma' guidelines. Issa, eventili, il-guidelines japplikom, il-kumitat ma tapplikomx inti. Jiġifieri. Inti qed tagħmel investigatur, prosecutor, juri. Dak naraw ħaħra mhux inti. Inti qed tagħmel drittijiet tiegħek. Kiek ukoll fis-siġġu tagħna biex tikser drittijiet tiegħek. Kiek ukoll fis-siġġu tagħna tagħmel. Onorevoli Mizzi. Mela, dak naraw ħaħra mhux inti. Rule of law ma teżistix. Onorevoli. Taħtek rule of law ma teżistix. Konna sejrin tajjeb. Konna sejrin tajjeb. Inti qed tkellem fuq rule of law. Konna sejrin tajjeb. Inti qed tkellem fuq rule of law. Inti qed tkellem fuq rule of law. Il-senjur daħal issa għax ma daħal. Ma daħal ixraħna l-ewwel first minute. Few minutes and few minutes. Jidħlu l-medja, ma nix problema. Mela, jina ħana favori l-medja. Għaw xaħat mil-medja tittaġa titħol, tistaġa titħol. Bela, jina nimma. Il-senjur daħal issa għax ma kitxaw fil-bidu ta' s-seduta. Issa, kompli bl-statement jgħak, onorevoli Mizzi. Aħna safina fin kont, konna nitkellmu dwar track record tal-Partit Nazzjonalista fil-qasam tal-enerġija. Kont qed nispjega li kienu falliment kbir u kien pajjiż bla viżjoni, u meta kienu fil-gvern ma kinux kapaċi jwettqu l-bidla f'dan is-settur u l-kontijiet kienu jolgħu ta' spiss bis-surcharge u l-familji u negozji laqas kienu jistgħu jippjanaw f'daqqa waħda jolilek il-kont għax ola żejt. Qhar minn hekk ma kellhomx alternattiva, ma kinux qed jippreżentaw l-ebda alternattiva. F'din is-sitwazzjoni fejn ħafna kienu qataw qalbhom, aħna ridna nuru viżjoni, ridna nkunu ridna noħorġu b'soluzzjoni, ridna nwettqu xi ħaġa malajr li tagħmel differenza u li tkun xi ħaġa sostenibbli. Ridna nkunu bold kemm jista' jkun u neħdu azzjoni li tkun effettiva. U il-proġett ta' Delli Mara 4, l-Energy and Gas Project, u l-conversion tal-PWSC għax tajjeb li ngħid l-Gvern Nazzjonalista
kienx tara impjant jaħdem bil-fuel oil. Għaddaqstan taħna bil-fors kenna naqilbuħu għalbu l-privat. Għassa detti ġo konvertita. Twilet, le, il-conversion cost ma kienx diwa. Waħeda mis-sema waqt. Kieku il-BWC setet tiġi konvertita, ma kienx kienu jagħmlu dual fired mill-bidu. Ġifieri taħdem bil-gass u l-fuel. Konvertitu allura setet tiġi konvertita. Għamilja, kosta 50 miljon euro li ħallas. Setet tiġi konvertita. 50 miljon euro. Għaxa kien iħsib. Ma kienx iħsib, kieku l-ħsib kien iħsib dual fired mill-bidu. Kontu tarmuha u ġibu oħra ġdida. No. Pala fatt imqalbet. Pala fatt, użajtu l-istess power station u ġibtu bil-gas. Mela, setet taħdem bil-gas. Għadin naqblu? Il-power station kif kienet fi żmien Partit Nazzjonalista ma setax taħdem bil-gas, le, kienet tintaħdem biss bil-fuel oil. Kieku ma qlibtu wiex? Bnija permezz ta' investiment 50 miljoni ma ħallasniex aħna ħalsu Shanghai Electric Power dak iż-żmien, ħalsu 50 miljoni biex jiġu produti il-gas mant l-elektrogas li semma l-auditur u iva operajnija bil-gas nadif minn flok bil-fuel oil maħmux li jkont toperaw behintom. U kieku rittu tamluwa bil-gas mal-lowel, kontu mal-lowel tamluwa dual fire. Uġbitu mis-xanga, iċtrawa, kienet tajba mela, mux 1 euro. Ġifieri, iva, il-proġett ta' Delemara 4, Energy and Gas Project, u l-conversion tal-BWC twilet mill-ambizjoni bħala reazzjoni għal-ħtieġa li dejjem kienet tikber li namlu riforma f'dan is-settur tal-enerġija. Ridna namlu overhaul sħiħa tas-settur tal-enerġija sabiex inkunu nistgħu nagħtu lill-pajjiż boost qawwija, kemm ekonomika, soċjali u ambjentali. Dan kien proġett li beda trasformazzjoni tal-ekonomija tagħna sħiħa, ġifieri kien l-accelerator, kien il-mamma biex ngħidlek li bdejna biha il-pushjatura qawwija fl-2013. Ir-roadmap tal-enerġija kienet ibbażata fuq numru ta' punti u naħseb anke l-awditura mir-referenza għalihom. It-tibdili jew aħjar u trasformazzjoni tal-operating performance tal-Enemalta li kienet titlef 100 miljun, id-diversifikazzjoni tneħħija tad-dipendenza fuq il-heavy fuel oil, hekk kif ridna nistabilixxu energy mix diversifikata u ħriġna l-kunċett tal-mix taħlita li ma tkunx dipendenti minn fuel wieħed imma tkun tista' tagħżel l-aħjar fuel nadif u skont l-aħjar prezzijiet ukoll. U apparti minn dan kollu ridna naqsu li ħaġa importanti l-carbon footprint u l-greenhouse emissions billi konna impjanti aktar effiċenti. Illum bħalissa dej il-COP discussions ġewwa Glasgow u iva naraw kemm importanti dil-qalba kieku konna għandna dejjin kieku gvern nazzjonalista bil-fuel oil. Ridna nissostitwixxu l-fuel oil bil-gas nadif, gas naturali u sorsi rinnovabbli wkoll. U ridna nsaħħu s-sigurtà tal-provista din hija importanti dwar is-security of supply agreement li se nitkellem dwaru aktar tard tal-elettriku tal-pajjiż fil-waqt li niżguraw li konna biżejjed backup capacity. Ridna nistimulaw ukoll investiment akbar fis-sorsi tal-enerġija rinnovabbli permezz ta' inċentivi u skemi ġodda. Ridna nistabilixxu wkoll aħna bħala gvern interconnection għall-provista tal-elettriku mal-Italja. Ridna tibdil mill-ġdid tal-kapaċità tal-ġenerazzjoni tal-enerġija bil-ħsieb li niksbu gwadan ta' effiċenza ogħla fil-waqt li jiġi stimulat l-investiment fl-infrastruttura tal-gas ġenerali. Meta ippreżentajna proġett tal-enerġija ġenerat mill-elettriku għall-ewwel darba waqt meta kotlajna fil-gvern essentially u għamilna number of policy presentations, niftakar anki ppreżentajt kont policy presentations l-università. Kulħadd baqa' jibqa' jgħid isma' The Gimmick, The Alice in Wonderland, għajjartuna bħala Partit Nazzjonalista li aħna kontra l-Interconnector. Fejn aħna ddikjarajna mill-bidu nett li l-Interconnector kien dejjem parti mill-pjan sabiex ikun Energy Mix. Tant konna ċerti u tant kien parti mill-pjanijiet tagħna l-Interconnector li konna aħna bħala gvern li implementajnieh. Konna aħna l-gvern li wettaqnieh. Taħt il-Partit Nazzjonalista dan il-proġett kien għadu bla permessi, kien għadu mingħajr pjan. Tant kien parti mill-pjanijiet tagħna li gvern laburista implementaħ wettqu. Aħna konna ċerti li nistgħu wettqu l-bidla. Konna ċerti li nistgħu nassiguraw ħajja aħjar għal Maltin u l-Awċin permezz ta' pjan tal-enerġija aħjar. Konna ċerti li se nirraħsu l-kontijiet ta' dawlu l-ilma kif għedna. Għadni niftakar l-ewwel meeting li kelli bħala ministru ma' segretarju permanenti fil-Ministeru tal-Finanzi wara l-elezzjoni. Għadni niftakar. Kien ġibidni fil-ġemp, ħares. Semmik dak l-inkjesta. Kien ġibidni fil-ġemp, kien ħares waħda lejja u kien qalli kif se nraħsu l-kontijiet tad-dawlu l-ilma. U tani rapport, is-Sur Kamilleri, tani rapport, tista' titolbulu jekk tridu. Se nitkellmu s-Sur Kamilleri. Tani rapport, is-Sur Kamilleri. Fuq li xed fl-inkjesta. U tani rapport fuq li kien imfassal mill-Big Four, waħda mill-kumpaniji Big Four, insejt li mi bħalissa, però tista' titolbuh dwaru. U dan rapport għall-isma skont dan rapport li sar mill-Gvern Nazzjonalista qabel elezzjoni, il-kontijiet tad-dawlu l-ilma, irridu jerġgħu lhom. Għalli kif se nraħsuhom? Qed tlu
biex kejjilniġ biex xibar tal-Partit Nazzjonalista, aħna għandna pjan, għandna roadmap. Dak ir-rapport li kienu għamlu minnalija l-KPMG, ma nafin kulli korreġut. Meta qed tirreferi għal Big Four, inti Joseph Muscat, Keith Cambry u Jorgen Fenech, dawk il-Big Four? Jep, it-telefnix. Biex nifmek eżatt għal meta tirreferi? Il-Big Four. Dawk huma l-Big Four. Kien rapport tal-KPMG, accountancy firm, li kien sar qabel elezzjoni, li jiena natajt kopja mill-permanent secretary wara l-elezzjoni, u laqqas qed tipprova tiddaħħab suġġett li mistet tistħi bih. Ridtu tollu l-konti jinta dawlu il-rapport fl-inkjesta ta' fl-inkjesta ta' dak il-kalma. Mhux vera għal xejn jekk itolbu jiġi hawnhekk, nitolbok mal-ewwel tirti rad il-kelma, inkella nitolbu ruling mat l-speaker għax qed tgħid xaġa mhux veritiera. Kompliment. Le fil-każ nitolbu le, qed tgħid xaġa mhux veritiera, se neqaf lek. Kull darba li tikteb. Għamel li tikteb. Ma tisħix. Jintaf x'infakrek. Infakrek fil-Capital One. Infakrek fil-Capital One. Nas fejn il-pulizija kienet jinvestigaw. Traffikar ta' droga. Droga, affigar ta' droga, inti kont fiduċiri ta' kumpanija li kien shareholder ta' Capital One u kombinazzjoni il-pulizija dak iż-żmien il-kombinazzjoni ma jemmnux u kombinazzjoni il-pulizija waqfu il-Partit Nazzjonalista u l-Gvern Nazzjonalista dak iż-żmien il-pulizija kienu waqfu l-investigazzjoni dak iż-żmien kif issemmejt ismek qed nitkellmu fuq traffikar ta' drogi tafu tistħu traffikar ta' drogi. U sejda Joseph Muscat għamel inkjesta fil-konfrontja, fil-konfrontjak ma' milx. U spiċċa kollox ma' wiċċu. U ma' rriżulta b'xej. Ma' rriżulta xej. Ma' vera xej. Għax inti irtirrikatta il-dawn in-nies. Ma' saret ebda. Irtira dal-klim. Inti qed tagħmel statement fuq il-kanal. Da' mhux aċċettabbli. Jiena qed nitlob lill-speaker, inti qed li għal xi ħadd li korrott u mhux vera. U inti qed tgħid li qed nirrikatta xi ħadd. Ipprova dawn l-affarijiet ma tistax tgħidhom. Inti għandek min għalik li għandek sense of entitlement. Min għalik għax il-papa tiegħek il-President u Prim Ministru. Min għalik li tagħmel li trid. Min għalik għalli għax inti battu tibni pool flow DZ. Tista tagħmel li trid għax il-papa ma jistax jibni flow DZ. Itbina li President, konti rule of law, u għal daqstant jina nista inti tista taqbad tibni flow dizet u tagħmel pull flow dizet. Daqshekk il-kredenzjal tiegħek dawart il-performance tal-Enemalda tajt l-out of stock medicines li fizzminkom kontu tajdu daw kumħal bottie kompanija l-Panama il-xaħħant inti dakli għandist inti il-xaħħant inti il-xaħħant għawna kawak kumzi ċari għed jajdu li il-xaħħant dinija għidba faħxija għawnek għed nitlop għidis pjaċini għawnek s-nitlop ruling li l-speaker korrupt
Ma tistax tissaqsu dawn l-affarijiet kemm dak l-akkużi. Inti ma tistax titkellem hekk. Ma tistax titkellem hekk. Jekk qed twaqgħu dan id-diskors tal-kumitat ġibtu ħsufjek. Inti m'intix den li tkun qiegħed hawn ġew. Aħseb warenti. Jiena den għax għamilna dak li wettu. Aħseb warenti. Dak li wettu wettat. Il senso di entitlement tagħhom, il-lezzjoni l-poplu Malti Wawċi, Dr. Fenek Adami tagħulek fl-2017 u jekk alla jrid fl-2022 il-poplu Malti Wawċi ma jimpurtax. Imma jiena nkun hemm nivvota bil-qalb ta' kontrikom, jiena nkun hemmhekk nivvota bil-qalb kontrikom biex int ma tkunx fil-gvern biex is-sense of entitlement tiegħek biex is-sense of entitlement tiegħek biex is-sense of entitlement tiegħek li inti royalty li tista' tibni slow dissert illa li ħwieġ għax inti minn għalik li tista' tagħmel trid. Konrad Mizzi għadu jħossu parti mill-lejler. Jiena hekk hemm bżonn issir inkjesta Konrad Mizzi għadu jħossu parti mill-lejler. Imma l-għalik li beppe fejn akadami jekk jissemma jsibu kumbinazzjoni l-investigazzjoni tieqfu għax huwa royalty, għax inti royalty, għax ir-royalty his royalty. Kemm infakrek li jekk jissemma l-pulizija kummissarju fuq l-elettroga. Għax inti royalty. Hawnhekk ġejna nitkellmu fuq l-elettroga. Bażis Beppe Fenek Adami. Tista' tiddevja kemm trid. Konrad Mizzi. Il-poplu ma jistax. Tista' tiddevja kemm trid. Imma tista' tagħmel għall-pool flow diżett. Hawn fuq l-elettroga se ġar li. U d-domandi aħna nagħmluhom mhux kifieri mistoqsijiet. Id-domandi aħna nagħmluhom mhux kifieri. Id-domandi għamilhom l-allegħi. Onorevoli Kallus, jiġifieri qed noħodha li domandi fuq l-elettroga biss. Nagħmlu fuq kollox, m'għandix problema ħadd. M'għandix problema nagħtu. Għan itkellem għal traffikar ta' drogi, ma tisħiċ, kif issemma jismeħ skont il-gazzetta Molto Today, mux għandu xaqsam, waqfet l-investigazzjoni, waqfet l-investigazzjoni, għed nitkellmu fuq drogi, għed nitkellmu fuq drogi li jaħmlu l-ħajja tal-Maltin Lawġin, inti, your Royal Highness, għax inti Royal Highness, inti Royal Highness, kif inti Royal Highness, inti kif inti tiddeċiedi li tagħmel pool flow diżett, da ma jistax John Juncker, jimma nistax applika flow diżett, il-poplu Malti Malti ma jistax, imminti tista, inti tista, inti tista. Onor, ma għara di tentra. Inti tista. Ħanna jgħidlek xi ħaġa, jien labżajt minnek. U laħan nibżaw minnek. U l-rapporta fejn trid. Però jien, fil-konfront tiegħek minn dak li qatt, mhux ħan irtira xejn. U laqqas jien mhux se nirtira xejn min-naħa tiegħi dwar il-Capital One, dwar il-villa tiegħek, dwar l-OZZ u dwar l-affarijiet kollha. Alright, ġifieri. Jekk inti ma tibżax minni, daqshekk ma nibżax minnek ta' jiena għal darba darbtej fl-2013 minn elezzjoni u kaxkarnilkom, fl-2017 ġejna minn elezzjoni ġejna darba ħnilkom. Ta' ġifieri, you never won was a winner towards me. U biddilna u biddilna. Rina, jiena rasi mollija nidħol. Inti meta timxi, meta timxi hemmhekk. Toxic. Għaxa kumpanija segreta, eh? Għamma fxej! Muxa toxic! Drogi għed nitkellmu! 5,000 euro kull-jum! Toxic! Drogi! Ġa kumpanija segreta! Muxa titkellmu għara? Użgur ma titkellmu għara? La jissa tħalt f'dad dibattitu. Iwi, għankob, da jissa tħalt f'dad dibattitu maħna. Għin nibdu ftit. Lele, nkomplu l-ismi. Nkomplu bil-presentazzjoni. Nkomplu bil-presentazzjoni. Illi dal-kumitat għandu jagħti ħin għal din il-preżentazzjoni biex imbagħad nibdew bil-mistoqsijiet. Ma naqblux. Jekk inħallu nagħmel il-deposition tiegħu. Kemm hemm żgħol ħan irtaw. Nistgħu nagħmlu sal 11 ta' bil-lejl jekk tridu. Nistgħu nagħmlu sal-miliet jekk trid. Sal-miliet u wara l-miliet. Tista' tiġi kuljum. Bid-dispożizzjoni tiegħi iva, għax jien għandi dritt niġi minn niġi. Nistgħu aħna nistgħu nkollu. Jiena għedlek jekk trid. Jekk sħabek ma jistgħux jipproteġuk. Aħna nistgħu nkollu. Le ma forsa li xejn. Beppe Fenek Adami onorevoli. Jekk Your Royal Highness.
انت ما تورجاش اقرا الجايدلاينز وسكونت الجايدلاينز عند الدريت ينا ايه تاونك بالفولة غلطة تيهاي ما تستاش ديك الانستراكت يهايت لميسيس برينكا تاونك لانا بريقات بيش تبات لينة باستايش تباتا وينكتبت لك ما تستاش ما تستاش ما تستاش تورجنا لشي ايه تاونك بالفولة غلطة تيهاي وينا لست لنكونا هناك مش اللوم يكتريدو يكتيدو في لودو وارن اوف سنار في لاشي طيب بدل فهمتك ورا شهر بروسي Right, you're royal highness. Your royal highness. Your royal highness. My important. No, sen nigi awnek, tinkwita. Nigi kem bżon. Nigi kem bżon. U sen ifaċċak bil-alkohol. Għax jiswi ħadd attajt l-minna li ġiżjiet. U f'kiswi attajt nigi kem bżon. No, no, jiena qed nieħu l-aħħar verżjoni. Jiena qed ngħidlek li sen nigi kem bżon imma mhux għax tgħid li inti tordali għax ġej mid-dispożizzjoni tiegħek. Mela ġej mela inti attajt titkellma tiegħek li ġejk bil darba bżon. Tista' tkompli bid-dar. Iva ġejk il-darba bid-dispożizzjoni tiegħek imma mhux blordi tiegħek. Mela mela tista' tkompli. Nista' jordnalek ngħidja ngħidlek, jekk dar il-kumitat fil-plenarja imur jieħu vot biex jordnalek tiġi. Il-kumitat ma jistax. Il-kumitat ma jistax. Spjegajtlu kien emozzjoni f'dan is-sens. Il-plenarja tista' tordnalek. Jiġifieri, jekk inti tiddeċidi li ma tiġix. Aħna kollha nistgħu nagħmlu quddiem fil-plenarja u nordnawlek biex tiġi. Issa qal nerġa' nispjega. Deposizzjoni tiegħu ma nistax. Jiston kompleta betwaqta. Mhux ma l-aħħar punt irid ngħidu ta' li. Inti bħala chairman tal-kumitat tal-Public Accounts Committee m'għandikx dritt li tobbligani niġi. Inti li ma tordniex x'naħ. Jien nordnawek mhux. Le ma tordna xejn inti jiena qiegħda hawnna bidisqa. Le ma tordnax int. Qed ngħidlek. Inti tob torda. Inti toxic fajn. Feneca Dami li tjorda, għax il-papa li għamil l-nufsu president, taħ sensu bintar kilmen. Għalix Feneca Dami, u royalty, u jordna, għax indorda jina rritku, l-rizzettu namila, jina namil l-rrit, jina nistanku, Iva, iskib il-Capital One, kontu fidu xiri daħħom, drogi kontu il-president, neħħija daħħad, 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 fuq uċċet, fuq drogi jett nitkelmu, l-era sekk mollija ma tmurx, mis-sektiski, u ma tordna. Is sense of entitlement jinnaqaf lek għalih. Unbelievable. M'għandikx sense of entitlement. It's m'għandikx. Le m'għandikx. U laqqas li l-poplu Malti Wawċi u l-poplu Malti Wawċi għalek ċaħatkom għax intom arroganti jina ġejta għonek biex nitkellem biex namel presentation u għamiltu minn kollox biex it-telfu. Inti arroganti għandek sense of entitlement, you're an overgrown bully, tamel laja xe papa podġi kemmek għalix avukat tarraħal fuq kollox inti. You know, u għomela nitkellem fuq source of wealth tiegħek minn fejn ġibt il-flus, kellu bżonn tax commissioner saqsik minn fejn ġibt il-flus. Id-domandi. Tajjeb jagħmilha. Id-domandi jagħmilha l-Capital One. Jena unek subċina unek għandam il-daqsqarija u dibda l-kumitat
li għamek ġejt ma jgħal korrot. Id-drittijiet tiegħek kollek jinkisru, għax laqqas ħalli trid nirrispondi mis-soqsijiet, għajruni korrot, this is prejudice, qed jippreġudika d-drittijiet fundamentali tiegħi. Hija Beppe Fedekadami u Kerel Akulina bi sense of entitlement tagħhom minn għalihom jista' jkunu investigator, prosecutor, judge and jury. Minkiex mhux billi dak, mhux billi dak id-dritt il-papa, m'għandekx dritt Fedekadami, m'għandekx dritt. Qed jitqgħu bik in-nies. M'għandekx dritt, jitqgħu bik in-nies. Meċi dan il-kumitat b-serjeta il-prova il-pozizjoni tijek il-prova zomm il-pozizjoni partiġana tijek il-bot mil-mod ta' kif ti presid dan il-kumitat u għajħan komplu nisimu da' pozizjoni għalli tamlu pero per rispettoglu pero per rispettoglu pero per rispettoglu onorevoli saru akkuzi minna ta' sormizzi jena nifer Il giudizio fuq imin qabel. Inti m'għandekx il-rimedju, m'għandekx il-moral authority, m'għandekx il-moral authority li tagħmel dak li għamel tinti. Għamel li trid. Iqaf instiga ċermen, u kontroll ċermen, iqaf instiga u ħalli ħamel li t-pożizzjoni tiegħek. Kontroll ċermen, kontroll ċermen kollu. Għamel li trid. Kontroll yourself. Inti hawnhekk ġej tikser li drittijiet tiegħi, diġà you prejudged me, this is very very serious. Hawnhekk il-higher institution tal-pajjiż, jiġi hawnhekk. M'għandniex obbligu nkunu parzjali aħna. Aħna m'għandniex obbligu nkunu parzjali. Inti mhux imparzjali kont akkużaj l-affarijiet li mhumiex jiena ma. Konna dejjin li meta preżentajna l-proġett tal-enerġija wara l-elezzjoni. L-elettriku biex naħsu l-konti ta' dawlu li makkinu għalunna li għimmek u kienet Alice in Wonderland dak iż-żmien. Ajjartuna li kontu kontra l-interconnector, li aħna ddikjarajna mill-bidu li l-interconnector kien dejjem parti mill-pjan sabiex aħna jkollna energy mix. Tant konna ċerti li dan kien pjan parti mill-energy mix l-interconnector li aħna konna dak il-gvern li fil-fatt wet taqnieħ. Konna aħna l-gvern li ġibna l-permessi, għaliex intom ma kontux kapaċi ġibu l-permessi, tant kien parti mill-pjanijiet tagħna li kien gvern laburista li jekk implementaħu attwah. Aħna konna ċerti li nistgħu nagħmlu din il-bidla, u għamilniha l-bidla, konna ċerti li nistgħu nassiguraw ħajja ħjar għall-Maltin u l-Awċin, hemm permezz tal-pjan tal-enerġija. Konna ċerti iva li se nraħsu l-kontijiet ta' dawlu l-ilma kif wiedna. Avoli ja Dr. Gonzi dak iż-żmien għalilna li huwa impossibbli li traħħas il-kontijiet ta' dawlu l-ilma. Għadni niftakar l-ewwel meeting. Ovvjament tiġa semmejtu ma' segretarju permanenti tal-finanzi si kollin ripeti għax tiliftu l-flow u dak iż-żmien iva segretarju permanenti tal-finanzi kien tani rapport tal-KPMG li kienet juri li it-tariffi kellhom bżonn jolgħu. Dak kienet il-pożizzjoni dak iż-żmien tal-Gvern Nazzjonalista kontu terġa' tollu t-tariffi ta' dawlu l-ilma. U aħna għamilna bil-kontra u raħasnihom. Dawn huma fatti, dawn huma fatti. Dak li ħadd ieħor kien qal li huwa possibbli intom hekk għedtu, għal jiena kien possibbli u għamilnieħu sar. Finqas minn 4 snin, il-Ministeru li mexxejt jiena flimkien mal-leadership mill-aqwa li kien hemm f'Enem Malta, irnexxilha nimplementaw b'suċċess numru ta' inizjattivi li bidlu taħt fuq is-settur tal-enerġija, li kien falliment kif tajna accelerated start lill-ekonomija ta' pajjiż. U hekk għamilna fil-fatt f'Marzu tal-2014 għad niftakar fil-Parlament għandhom ċajna u li raħħasna l-kontijiet ta' dawlu l-ilma across the board għall-familji kollha. Filwaqt li sena wara, raħħasna l-kontijiet ta' dawlu l-ilma għan-negozji. Dan it-traħħis ifisser aktar minn 80 miljun euro
fis-sena traħis lill-familji ġifieri l-poplu Malti wow ċi tajni jom, tajni jom. 80 miljun euro fis-sena. Mela nofs kemm franka jtaxxa l-elektrogas. 80 miljun euro. Għax 40 miljun euro fil-taxxa. Kompli, kompli, kompli. U tajjeb ngħid li 80 miljun kienu fis-sena ġifieri salt sena l-oħra sa 2020, aħna tajna lura l-poplu Malti wow xi 560 miljun euro. Intom daw il-flus qabel kontu tuhom lill-dealers taż-żejt. Dik kienet il-verità, aħna tajnihom lura lill-ekonomija tal-pajjiż. Dawk il-560 miljun euro fissru li kien hemm familji li kellha kont ta' 400 euro ġiet 300 u 25% kienet implementata across the board. Dan kien fisser nifs ġita l-ekonomija 560 miljun euro, xi ħaġa straordinarja. Nifs ġdid ekonomiku, hekk kif il-familji tagħna setgħu kollhom iktar flus fil-but u hekk ġara. U bdew jinvestu fl-edukazzjoni tal-wiedhom, in-negozjanti bdew jitrejnew il-ħaddiema u jimpjegaw in-nies u laqas bdew isibu biżejjed ħaddiema u bdew jinvestu f'refurbishments tal-lukandi u bdew jinvestu f'impjant ġdid fil-fabriki tagħhom u dan li ħalaq il-miraklu ekonomiku li ġara. Dak li intom ma kontux kapaċi tagħmlu. Mingħajr ma għamilna u ħlaqna austerity. Mingħajr ma ħlaqna austerity. Dak kien the new way of thinking. Nixtieq nieħu l-opportunità wkoll sabiex. Issa nispjega wkoll il-financial turnaround tal-Enel Malta għaliex l-Enel Malta kienet fi stat disastrus fiż-żgur nazzjonalista. Ħallewha tirreġistra telf sena wara sena u tkun fix-xifer il-falliment. Flimkien mat-tim tiegħi ħdimna bla nifsa biex nattiraw investiment strateġiku għall-kumpanija u fil-fatt hekk ġara. U l-Enel Malta attirat investiment ta' 350 miljun euro għal terz tal-kumpanija. Iva, l-istess kumpanija li gvern nazzjonalista ta' valur ta' 1 euro. 1 euro. Iva, l-istess kumpanija li kellha biljun euro dejn, ta' biljun euro dejn. Iva, l-istess kumpanija li gvern nazzjonalista ġaba mozna l-ekonomija tal-pajjiż. Attirajna l-akbar investiment barrani li qatt sar f'din il-kumpanija. Dak li vvalutajna intom, dak li vvalutajtu intom għal 30 cents, għal terz, aħna ġibna 350 miljun għalih. B'hekk jiena kburi. Fejn in-nazzjonalisti qattaw qalbhom, aħna tajna it-tama. Fejn in-nazzjonalisti kissru, iva aħna bnejna minna differenza. Ħloqna l-ġid. L-isbaħ aspett ta' dan l-investiment kien il-fatt ukoll li kien se jindirezza direttament il-problemi li ħalla gvern nazzjonalista warajh li investa f'impjant ieħor li jaħdem bil-heavy fuel oil il-BWC. Dan l-investiment fisser li dan l-istess impjant inqelb sabiex jaħdem bil-gass naturali li kien se jiġi supplied mill-proġett mill-ġdid tal-gass u l-enerġija. Impjant li permezz ta' investiment barrani ma waqgħux imarrat lil poplu Malti Wawċi. Dan mhux investiment li jagħmel il-gvern, investiment li jagħmlu konsorzjum barrani u Malti wkoll. Mhux tabxej li kien daqshekk kontra dan il-proġett il-gvern nazzjonalista, mhux tabxej marittuh xu għamiltu minn kollox biex ittelfu. U dawn ir-riżultati mhux qed ngħidhom jiena, ma qalhomx il-gvern ta' dak iż-żmien, iżda qalhom l-agencies internazzjonali li tejbu l-credit ratings tal-Enel Malta għal seba darbit wara xulxin. Kienna 7 upgrades waħda wara l-oħra minn credit rating internazzjonali agencies. U wara ratings tal-Enel Malta mbagħad ġara. Għax l-Enel Malta kienet maszra mal-on l-ekonomija Maltija. Żdied ukoll il-credit rating tal-pajjiż ta' Malta. U b'hekk bdejna neħdu r-ruħ bħala pajjiż. Dan kien il-vantaġġi li ġibna magħhom din il-qalba l-gass dan il-proġett. Il-qalba l-gass kien proġett li kien infaħħar mill-Moody's, mill-Standard & Poor, mill-Fitch, mill-International Monetary Fund, mill-World Bank, mill-Kummissjoni Ewropea. Tajb li nfakkru li wara ħafna snin ta' country specific recommendations dwar is-settur tal-enerġija, l-Kummissjoni Ewropea faħret ir-reforming li jagħmilna. U neħħiet il-country specific recommendations fuq dan is-settur. Neħħiethom. Ma baqgħux sena wara sena, l-Kummissjoni Ewropea tgħidilna isma' dan huwa mażra monqhom. Għalunna proset indirizzajtuhom, ħarsu li affarijiet oħra issa. Il-proġett tal-power station tal-infrastruttura tal-gas kien essenzjali biex inwettqu l-eluq tal-power station tal-Marsa. Kif ukoll l-eluq tal-aktar impjant antik li kien hemm dell-Imara. U t-neħħija ta' ċumnija sinonima ma' n-nies tan-nofsinhar ta' Malta bħat ċumnija ta' tniġġis. Dik li kienet iċ-ċumnija ta' tniġġis li issa sparixxiet. Dik li bnejtu intom fin-1989 u 1990. Dik li vera kien hemm korruzzjoni. Dik li vera kien hemm ministru nazzjonalista għal xi raġuni, ministru nazzjonalista li sabulu miljuni skont l-Swiss Leaks fil-kont tiegħu, tajb li ngħidu. Star Magisterial Inquiry fuq dan il-kummissarja ħa passi fuq da, dak il-lowel proġett
ta' gvern nazjonalista fl-enerġija. Ħadati parili l-pulizija l-investigaw. Tajjeb, tajjeb, tajjeb. Użgur inti tattilu da' sarfis bi missire, użgur tatti. Miljoni sabulu, miljoni sabulu l-ministru ta'kom. Miljoni sabulu l-ministru ta'kom, miljoni. Liħallilu missiru fil-wil. Miljoni. Forse ħajdam lu konsulat. Liħallilu missiru fil-wil. Mux etnejta Dr. Gatt, etnejta Delle Marawan, miljoni sabulu l-ministru fil-wil, ta' kena d-dotti fel. Le, miljoni sabulu. Stellef missiru zaħi. Miljoni sabulu, miljoni sabulu. Miljoni sabulu. Miljoni sabu, għax forsi fuq mill-istess distret forsi ħbieb. Fuq dak ma tmorx tipprotestaw ta' il-kafe u toħdilhom il-kafes. Għax inti lilek badnaħna. Eku. Lilek. Le, dan kien jaf mhux l-istess. Qed taqblu Glenn u Konrad qed taqblu proset. Tajjeb. Tajjeb. Dej mhux qed naqbel xejn. Inti ġifieri onorevoli. Domandina mill-lus. Ġifieri milli nett. Meta nkun floka kif wieġeb, bid-domandina mill-hom mhux. Milli qed nista' nifhem l-onorevoli Kallus donnu qed jaqbel li persuna li kollu miljuni fl-Swiss Six m'għandux għalfejn jiġi investigat, qed jaqbel miegħux għax tal-partit tiegħu. U għalhekk sabiex pajjiż qudiem. U għalhekk għax taħsa fuq taf xi differenza bejn u bejnek li inti għandek kontijiet sigriti għall-korruzzjoni jien m'għandix. M'għandil ebda kontijiet sigriti għall-korruzzjoni. Għandna l-provi aħna tiegħek. Għanna l-provi u għalek nimxie brasi molli jajina mux palek tiske tiġi għaw inqbat mela lili għabduk kelle bżonna tifdaq sinti kelle bżon ġietek ħazina kelli kontzon kondaqsek għatma mil-ċejn għatma mil-ċejn la darba taħħas il-kontit la darba taħħas il-kontit la darba taħħas il-fat li ġibni kaw u għatna mura tiddomandi għalija diġaħna me xoli ta' nis li jeleġew la għasnaf ma naf għall-impjant ġdid fuq livell internazzjonali għal dawk interessati fil-bini tal-impjant u l-operat tiegħu. Għadni niftakar isul bieraħ inħabbar dan waqt konferenza ġenerali annwali tal-Istitut tal-Enerġija Sostenibli fiħdan l-Università ta' Malta. Wara li ħarġet din is-sejħa u ntrebħet mill-Elektrogas li ma' proċess tal-għażla kien wieħed mill-aktar sofistikati u kien trasparenti u hekk għall-awditur li iktar tardni kwotaħ li qatt sar f'pajjiżna żgur ma kienx xi proċess bħal tal-BWSC konna ċans nitkellmu dwar dak iktar tard. Illum qegħdin hawn niddiskutu r-rapport tal-awditur dwar dan. Iżda qabel ma nidħol fil-punti tekniċi, xtaqt ukoll nelenka l-benefiċċji ta' dan il-proġett. U l-benefiċċji kellna ħafna minnhom. L-ewwel nett permezz ta' dan il-proġett assigurajna darba għal dejjem li pajjiżna seta' jaħdem bil-gas naturali u ma jibqax dipendenti fuq il-heavy fuel oil, l-aktar żejt li jniġġess. Permezz ta' dan il-proġett stajna wkoll nagħlqu darba għal dejjem l-impjant antik li jħammeġ ta' Delle Mara 1 kif ukoll tal-Marsa. Tal-Marsa kien ilhom joperaw għal 60 sena. Il-Gvern Nazzjonali sta kien ilu wiet li se jalaqom għal 15-il sena u ma laqomx. Permezz ta' dan il-proġett, il-Maltin setgħu gawdu wkoll nar iktar nadifa u dan kien l-ikbar proġett ambjentali li qatt sar f'pajjiżna. Huwa essenzjali l-akbar proġett li ta' benefiċċji ambjentali għal pajjiżna u se nelkom. Naqqasna CO2 l-carbon emissions bi 33%. Fact. 33% tnaqqis fil-carbon emissions. Tnaqsu n-NOx u l-NO2 97%. Sorry, 79%, 79%. Daq is-sulfur naqas b'9.9%. Dawn huwa l-akbar proġett ambjentali li qatt ra pajjiżna, dik il-verità. U għalhekk kulħadd anki fil-planning permission ivvota favur dal-proġett ħlief ir-rappreżentant tal-Partit Nazzjonalista. Anki l-NGOs ivvotaw favur dal-proġett. U mhux talli hekk, talli dan il-proġett fisser li pajjiżna l-ewwel darba kellu energy mix. Seta' jagħżel li jixtri l-enerġija minn sorsi differenti inkluż l-interconnector. Assigurajna li permezz ta' dan il-proġett il-prezzi tal-elettriku ta' pajjiżna jibqgħu baxxi, konsistenti u sostenibbli. U li permezz tagħhom nistgħu nkomplu nilqgħu għall-għanijiet tagħha
bi prezz bħala pajjiż u b'hekk nikbru mhux biss ekonomikament imma soċjalment. Infakkar ukoll darb'oħra li l-NGOs ħlif int kulħadd anki l-NGOs infotaw favur dal-permess intom biss. Apparti dan il-proġett permezz anki tal-qada finanzjarja ntejba tal-NMA, tal-NMA ta' se tinvesti wkoll fid-distribution network meta kont ministru u investejna 80 miljun fid-distribution network. Dan ma setax iżir fi żmien gvern nazzjonalista għaliex l-NMA ta' kienet cash strapped. Il-flus kien imorru anti-trade oil traders. Sabiex inkomplu nistabilixxu nqajmu l-investiment f'sorsi rinnovabbli, nedejna skema ġodda u aktar inċentivi fejn irnexxielna ntellgħu x-xer tal-persentaġġ tal-ġenerazzjoni tal-elettriku ta' pajjiżna mhu 1% għal 7% f'erba' snin. Fi żmien parti gvern nazzjonalista, ix-xer tal-renewable energy kienet biss 1%. Kontu biss tagħmlu proġett li mbagħad twaqqaf li l-unit cost tiegħu kien se jkun xi 24 cents biex tollu l-kontijiet. Irnexxielna nimplimentaw kull ħaġa li l-Partit Nazzjonalista qal mhux possibbli. Dak iż-żmien l-Oppożizzjoni Nazzjonalista intilfet f'paniku. Hekk kif Alice in Wonderland saret realtà. Bdew jħorġu b'argumenti bażwin li ma jagħmlux sens. Il-Partit Nazzjonalista dak iż-żmien kien qal l-interconnector mhux nużawh. U mbagħad daqqa waħda qalu li raħħasna l-kontijiet permezz tal-interconnector. Konsistenza ta' xejn. Dawn l-istess nies li qaluna l-kontijiet ma jistgħux jorħsu. Xid kerfix. U kif raħsu l-kontijiet b'25% fis-set aktar minn 560 miljun euro sal-2020 li marru lura fil-bwiet tal-poplu Malti u Awċi. Dan apparti l-fatt li l-Enel Malta bdiet taqla madwar 40 miljun fis-sena fl-2015. Rrim min telf ta' 100 miljon bidit ta' 40 miljon. Wara li raħasna l-kontijiet. U id-dejn inqata bin-nofs. Id-dejn inqata bin-nofs. Kaller Malta. Fil-fatt, tajna d-dejn li gvern nazzjonalista qatt maħallas ta' Delle Mara 1 li mbniet fil-1989. Id-dejn rajtu tal-2020 tal-Enel Malta. Jew dak ħarablek. Qatt maħallastu d-dejn ta' 1989 tal-Power Station ta' Delle Mara 1. Dak ħallasni ħaħna. Kaller Malta da' s-suċċessu. U konna ċans nitkellmu fuq ajjat li sexxin oħra dwar l-ermonta u nistgħu nagħmlu jumejn nitkellmu fuq. Kollox stilla ħallejt hemm. 500 iva iva, għamilna mux. Għana jgħidlek xamil tijena, xettaqbess fuq l-ermonta, tafx nejlek li meta tħalti bħala ministru, kien hemm 4.7 miljoni passiġġieri fl-ajruport, meta ħriġ kien hemm 7 miljoni passiġġieri, dawk ir-results, inx qattamil sur Ryan Kallus, x qattamil biex tifta' kumpanija għall-pan, qattamil sur Ryan Kallus. Jiġri fuq achievements nista' nitkellmu kemm Achievements sew tagħmilhom. Mhux achievements korrotti. U ma kelli l-ebda achievements korrotti jiena ġiet tagħmel. Ħadd ma jemmek hemm barra ta'. Ġiet tagħmel. Aslik barra laburist ma jemmek hemm barra. Ġiet tagħmilna, ġiet tagħmilna. Fil-boot. U nerġa' ngħid, iva, il-laburisti u mhux il-laburisti biss anki n-nazzjonalisti jemnuna li konti taħħasnihom. Ħamsihom x'irċifew dasajf, ħamsihom. Miljun euro. Naħseb m'għadekx tagħmel house visit su inti. Kollha ħadd ma jemmek ħadd, serraħ mod, ma jemmek ħadd. Ħadd ma jemmek. L-laburisti, l-nazzjonalisti ħadd. Ġej jemmek in-nazzjonalisti, asħabek hawn ma jemnuk. Dan apparti l-gvern ma baqax jagħti sussidi l-Enel Malta. Fi żmienkom l-Enel Malta kienet tieħu sussidji għandu l-gvern, ta' waqqafnieh. U dawn il-flus setgħu jintefqu f'aktar learning support assistants, f'aktar teachers, f'aktar nurses, f'aktar frontline services, f'aktar servizzi soċjali. Iva, hekk, hekk. Inti kellek iktar flus fil-pool u għamilt pool flow design. Għattara proset. Iva, dan il-proġett kien il-fundazzjoni tal-ġid kbir li għamel il-Partit Laburista wara l-2013 fil-gvern. Il-nazzjonalisti qalu li l-policy tagħhom hija li jinxtara fuel mill-irħas source. Ġifieri mill-irħas source skont x'kienu se jagħmlu daw kienu se jixtru il-fuel. Skien jixtru l-faħam għax dak huwa l-irħas source, dawn ma kienu konsistenti sej. Dawn l-istess nies li fi żminhom kienu jixelu kollox at all costs. Ġifieri jixelu l-impjanti kollox, ma kellhomx biżejjed impjanti għax ma nvestewx. Għax il-Marsa u Delli ma kienet taqa' biċċiet. Ixelu kollox at all costs, ixelu l-magri tal-kanser. Dawn kienu jagħmlu kienu jitnelħu minn kollox. Għalulna li ma jridux jintrabtu ħalli jixtru l-irħas li aħna ma jridux nintrabtu li nixtru mill-irħas source. X'kien jiġri fi żmien partikolari meta ma kienx hawn LNG fis-suq available. Bħalissa. Konna nixelu bil-fuel oil, heavy fuel oil, aħna na long-term LNG agreement li permezz tiegħu il-poplu Malti wawċi li mandu benefiċċji kbar. U se jkolli ċans tagħti preżentazzjoni anke figuri dwar dan. Illum l-LNG agreement li għandna kulħadd jista' jiftaħar bih. Għaliex iva għandna prezzijiet raġonevoli irħas compared mal-Ewropa fejn il-prezzijiet huma 5 darbiet aktar minnhom. U dan huwa fatt black on white li ħadd ma jista' jmirih, dan hija r-realtà. Xi spiża kienet tkun? Tkun dik, kienu jixellu l-fuel oil u jmardu l-pajis. Dak, ejdu l-om innis, dak li wettaqtu. Għalunna li l-power station tal-BWC saret biex tinqalep għal-gas. Mela għalfejn ma sarex diju l-fired mill-ewel. Konna nifrankaw 50 miljon ħarsu l-investitur barrani. Il-BWC saret biex tibqgħu tixellu biż-żejt biex jibqgħu jieħdu l-flus l-oil traders.
u nafu għalfej. Paniku kbir kellhom u mhux tabxej dan il-proġett ridu jkissruh from the very beginning u mhux tabxej ma jaħfrinniex tal-lieħe iva permezz ta' trasformazzjoni li saret fi 2013 il-Partit Nazzjonalista tkisser u llum il-ġurnata domm ifrudin u ma jistgħux jieħdu r-ruħ. U l-akbar paniku mhux għalhekk biss kien, l-akbar paniku kien ġej ukoll mill-fatt li l-Partit Nazzjonalista biss ikkritikaw dal-proġett. Anke l-Kummissjoni Ewropea kienet faħret u konferma dan il-proġett. Dan il-proġett fissa l-pajjiż tagħna 25% rohs fil-konti ta' dawlu l-ilma għall-poplu Malti u għan-negozjanti, prezzijiet tal-elettriku stabbli għal numru ta' snin, eluq darba l-dejjem tal-power stations antiki li pajjiżna kienu jaħdmu bl-aktar żejt li jniġġes u jikkawżaw mart respiratorju fin-nofsinhar ta' pajjiżna u twaqqieħ taċ-ċumnija ta' dil-Limara. Prezzijiet irħas u stabbli, energy mix u flessibilità, sigurtà fil-provvista tal-enerġija u aktar arja nadifa. Tajjeb li ngħidu wkoll li tul dawn l-aħħar snin il-prezzijiet tal-elettriku żdiedu bil-kbir fl-Ewropa. Din is-sena il-prezzijiet żdiedu b'mod fenomenali u ħafna ċittadini fl-Ewropa qegħdin ibatu. Taf ukoll rajtu l-prezzijiet f'Spanja kif huma, l-Ingilterra l-anzjani ma jistgħux isaħħnu d-dejjer tagħhom, żdiedu l-kontijiet bi 30, 40 anke 50% u grazzi għall-ħidma tal-gvern u ta' dan il-proġett dan ma seħħx Malta. U għadna tingawdu minn prezzijiet stabbli tal-enerġija. Fil-fatt iva għandna biex niftaħru għaliex pajjiżna għandu l-orħos elettriku fil-Eurozone. Meta taħt il-Gvern Nazzjonalista kellna l-ogħla tariffi fl-Ewropa. Mela qabel kellna l-ogħla tariffi fl-Ewropa, llum għandna l-orħos tariffi fil-Eurozone. U da ma jista' jmir ħadd. Kieku s-sistema tas-surcharge tan-nazzjonalisti għadha fis-seħħ, it-tariffi llum żdiedu b'ħames darbiet, jiġri b'5% minħabba li żdiedu l-prezzijiet tal-fuels. Din hija l-verità. Se li kolli ċans nitkellem dwar il-prezzijiet tal-gas fil-qafas tal-kuntratt u dak li għall auditur. Issa l-lum hawnhekk qegħdin sabiex niddiskutu rapport tal-Awditur Ġenerali dwar il-kuntratt tal-Elektrogas u dwar kif ingħata. Ma jimpurtax se niddiskutu u lest niddiskutu kull paġna tal-rapport jinqiegħed għad dispożizzjoni tal-Kumitat. Iżda ma nkunux ipokriti. Hawn minn hawnhekk għajjarni iva chicken. Hawn minn nistiednu jmur quddiem minn dak iż-żmien kien Ministru, iż-żmien Gvern Nazzjonalista. U dak iż-żmien fil-Public Accounts Committee kien ivvota biex ix-xhieda ma jitilgħux għall-BWSC. Dan huwa fatt. Gvern Nazzjonalista, dak iż-żmien oppożizzjoni nazzjonalista, le Gvern Nazzjonalista, skużawni, kien waqqaf milli jitilgħu xhud fil-PAC Committee. Jiena tlajt ix-xhud li riedu dak iż-żmien jitilgħu il-PAC ma tilgħux. Hawnhekk għandi extract fejn jgħid minister dak iż-żmien says no to summoning witnesses by the Public Accounts Committee. Kien ħarru l-English speaker u ma telawx. Ix-xhud ma kienux telaw. Hija l-verità jiena qiegħu għad-dispożizzjoni tagħkom se tajruh chicken il-dak il-Ministru ukoll issa. Insejtuh dak iż-żmien. Tiftakrux in dak iż-żmien x'kien ġara dak iż-żmien u x'xenitijiet kbar kien hemm dak iż-żmien. U l-Awditur Ġenerali kien semmihom ukoll. Tajjeb ngħid ukoll li dak iż-żmien il-membri nazzjonalisti tal-Public Accounts Committee kienu waqfu ivvutaw dak iż-żmien for against three biex dawn ix-xhieda ma jitilgħux. Waqqaftu x'hu ix-xhieda, intom waqqaftuhom ix-xhieda. Dan kien ġo konfermat minn ruling naħseb ta' Michael Frendo, l-Onorevoli Michael Frendo dak iż-żmien. Insejtu wkoll naħseb għax di tajjeb li nfakruhom ukoll għax kemm jitkellmu fuq rule of law u il-principles u l-virtuous u l-righteous, you know, isom qed jitkellmu mill-Antik Testament, kemm jitkellmu dwar da. Naħseb insejtu li fl-2014 Simon Busuttil kien irrifjuta jitlaq quddiem kumitat ieħor parlamentari tal-privileġġi u dak iż-żmien kontu forċina li ħumadex hawnhekk. Fit-Times of Malta, Busuttil won't testify before the Privileges Committee. Irrifjuta. Ma telax. Jiena semmejt żewġ kumitati, il-Public Accounts Committee, il-Ministru dak iż-żmien kien ivvota li ma jitilgħux. Le, qed nitkellem fuq kollox. Qed nitkellem fuq il-prinċipji. Il-prinċipji huwa li l-Partit Nazzjonalista kien iwaqqaf xhud milli jitilgħu. Dr. Busuttil, Simon Busuttil ma kienx tela quddiem il-Privileges Committee u intom tajtuh is-support biex ma jixxietx dak iż-żmien. Dakwa, id-differenza bejn dak il-kumitat u l-Public Accounts Committee. U l-Public Accounts Committee u fil-Public Committee. Kumitat differenti minn il-kumitat il-oħra kollha. Tajjeb, mela għandek raġun u kumitat tal-Parlament ieħor u l-Public Accounts Committee. Meta kienet jiddiskuti l-BWSC, il-Ministru Nazzjonalista dak iż-żmien qal jien marriċ li jitilgħu xhud, ċertu xhud jitilgħu, ivvotaw 4-3,
l-oppozizjoni kif il-ministri kollha li tħarku biex jidruq qudiem dan il-kumitat. Dejjem tara. Waqqaftu, waqqaftu n-numru ta' xhud, naqqaftu hemm l-artiklu tal-mod. U inti biex ġejt illum waqqaft li jiena qiegħed hawnhekk. Ħames ġimgħat. Waqqaftu x-xhud milli jitilgħu. Ma importanti li mhux one way traffic li tagħhom tgħiduh imma ngħidu wkoll ngħidu wkoll dak. Dawkom l-ħaġir jiena mit bħalhom. Le m'hemmx le jiena mxejt skont id-drittijiet tiegħi, jiena mxejt skont il-guidelines tal-Public Accounts Committee. Tajjeb, u kif tiġa fakkartek inti ma kellix dritt tagħmel u tieħu azzjoni kontrija għal dik ir-raġuni. Tiftakru wkoll qed nitkellmu dwar il-BWSC li halfway through the tendering process dak iż-żmien, l-Awditur Ġenerali kien ġibdilkom l-attenzjoni li f'nofs tendering process kienu nbidlu l-liġi, kienu bidlu l-liġi li affettwa l-proċess ta' evalwazzjoni. Taf xi tfisser di. Tfisser li saru bidliet maġġuri fi technical specifications għax inbidlu l-liġi u minn kien l-ewwel ma jbaqax l-ewwel u minn kien iktar wara ġi l-ewwel. U biddiltu l-liġi kif riedet u awwordjajtu l-liġi it-tender lil min rittu intom u tajjeb li nfakkar ukoll. Tajjeb li nfakkar ukoll li iva dak iż-żmien BWSC hearings Joe Mizzi dak iż-żmien kien aġent tal-BWSC chose Zaren Vassallos Company of the Yellow Pages kien għalinna u intom ma rittuhom xil dan nies jitilgħu jixhdu quddiem il-kumitat. L-istess kumitat li kellu suppostet jiddiskuti għalfejn bidlet il-liġi f'nofs tendering process pasta żgħira kbira u minn kellu jirbaħ tilef u minn kellu jitlef rebaħ dawn huwa r-realtà. Jirreferi għal dan ir-rapport tal-awtorità. Dawn huma pasta żgħira kbar. Jien qed nitkellem fuq dan għaliex inti ġbidlek l-attenzjoni li ma derġ u rrid niġbidlek l-attenzjoni x'ġara f'postijiet oħra li ma derġ. Għall-awditur f'dan ir-rapport. Kif imbidlu l-kundizzjonijiet biex ġaġa volata. Le mu vera xejn sa kwota li kellma b'kelma se tkun. Tiftakru li saru wkoll kif qed jien bidliet maġġuri fit-technical specifications abbażi ta' dawn il-bidliet leġislattivi li effettwaw il-rankings, effettwaw iva rankings tal-bids sottomessi. Tiftakru li saru wkoll devjazzjonijiet mis-soluzzjonijiet mitluba oriġinarjament. Tiftakru li saru divergenzi mill-evaluation teknika u dak tal-konsulenti. Tiftakru li xjus ta' conflicts of interest u taħwit ieħor. Tiftakru li fil-proċess tal-BWSC avukat li kien jaħdem mal Enem Malta f'daqqa waħda mar jaħdem mal-aġent Malti tal-BWSC. Xiet gerfixu, tiftakru wkoll iva li permezz tal-Yellow Pages kont kien intażel il-kuntrattur li jibni dan il-proġett. Xiet gerfix, intom qed tajru lilna li we ran a fair and transparent process li approvatu anke l-Unjoni Ewropea. Intom tridu tippritkaw fuq dak li għandu jkun hemm fuq trasparenza u fir-rule of law. Investigajtu dak iż-żmien saret Ministerial Inquiry, investiga l-Kummissarju tal-Pulizija dan kollu. Mortu tkampjaw barra d-depa biex investigaw il-BWSC. Mortu tihom il-kafe. Onorevoli Aquilina. Biex protesta dwar dan kollu. Fejnuma l-investigazzjoni dwar dak li saru il-Ministerial Inquiries. Ma rittux li l-Public Accounts Committee dak iż-żmien jiddiskuti dan il-kuntratt sew. Iddefendejtu dak li qal l-awditur xamma kbira ta' korruzzjoni. Ma semma l-ebda xamma ta' korruzzjoni l-awditur fil-rapport tiegħu kien rapport tajjeb anzi l-awditur li għamel. Ma rittux tiddiskutu il-qagħda tal-Enem Malta. Ma rittux tiddiskutu il-qagħda tal-Enem Malta. Il-mażra l-ekonomija tal-pajjiż. Rajt xi rapport ieħor naħseb jiena. Ma mortux quddiem il-kummissarju tul jinvestiga il-kuntratt tal-BWSC ma nafx x'tiġi investigat illum. U dawk il-ġiex miljuni fejn marru. Lakin hemm daqshekk xamma korruzzjoni fejn huma l-inkjesti maġisterjali u dwar ran. Nixtieq narhom. Tajjeb, issa narakom ta' tis-support lil min ikkampja quddiem id-depo minħabba li l-Capital One mhux qed tiġi investigata li ma dawk li kkampja quddiem id-depo li qed jitolbu l-Kwisa tal-Pulizija jinvestiga u jressa l-qorti nies involuti fi tir ta' Defni Caruana Galizja direttament u indirettament. Dak qed jitolbu. Xettejt hawnhekk biex ma taċitax hawnhekk. Ir-Repubblika qiegħda tinsisti illi kull min kien involut direttament u indirettament fil-qtil ta' Defni Caruana Galizja, il-kummissarju u fl-istejjer li kixfet Defni Caruana Galizja, hemm responsabilità fuq il-kummissarju tal-Pulizija illi tinvestiga u tressa il min għandu jitressa. U hekk għandu jsir jinvestigaw. Ma nassigurak li fuq imu se jsibu xejn. Don't excite yourself, okay? Jinvestigaw però nixtieq ukoll nistaqsi l-kummissarju. Investigaw fuq il-Capital One. Jiena ma tnira. Investigaw il-Capital One. Iva u l-Prim Ministru tiegħek li għattilek tal-lum.
كنا عندنا انكيستا في الكونفرونتي الكونتي ساستين في الكفين وما عملتو شيء من دا كله باروالي في الفويت عملتو انكيستا في الكونفرونتي البريميرستو جوزيف موسكات لي يدفنديك سالو عمل انكيستا في الكونفرونتي وقت لك لات يدفندي ليلك الكمبانية في البانما اللي هي الكمبانية اللي كيتلا تلتشيفي الكمبيشنز مش شارخولدر تال الكتروغاس البرسونة اللو مكوزاتا بالتي تا دفريكا ولا غاليسيا والبرشية تسين اوال الكوميسار تا البولوزية بيش ينفستيقاو المين كين direttament o indirettament involu fitti ta dafrika investiga imanda farmo blu investiga o ta cita kafna tinquetash e panic le o ina fil staskin net lo pokola el commissario ndi investiga quel capital one li ma compagnia che li chiamel li chiamel li chiamel e sospettata però fa il legamento inchiesta il premier ministro ti ha il premier ministro il premier ministro il baie defendi il premier ministro il baie il premier ministro il baie defendi droghe et nitkellmu fuq ombra fil kalami mur clear yasmek li le atilek atilek wali dikbat bil kumpanija fil panama illi kella tiħu 5000 euro kull jum mil persona akkużata bil til ta dafni karwana galizja tajt il fatti najt il fatti għan saqsuk fuq għan saqsuk fuq dawk l-emails għajt il moment onorefu li kollet bizzi għan saqsuk fuq l-emails li jem dokumentati għawedi l-emails dokumentati fejt int miftijem mishtiħu 5000 euro kull jum mil kumpanija tal persuna akkużata etħarref inti imsemmi il-kumpanija il-kumpanija tal-Panama tijak em emails li indikaw li inti kellek tiċifi 5000 euro kulju minn 17 black shareholder taħħa Jurgen Fenek il-persuna akkużata bil-til ta' defni karwana Galizja u funek għet jipotestaw il-misam barra fuq laffariet li nitkellmu saret mux għet jisiru investigazzjonijiet meġisri l-kwajt u nħu pjaċir li jisiru għalli toħroċ il-verita imma tajjeb li najt li li fil-kastijak partikolari il-pulizija kif issemma ismek kif issemma ta' kollu l-ettaj sa' diġa il-prim ministru li baqa jiddefendik sa' issa mil-għali il-prim ministru onorevoli mitzi onorevoli mitzi għawnek edin biex nivestigaw l-ilek mux iċċerna għaw edin biex nivestigaw l-ilek mux iċċerna għattibza انتي عندك المتسي كلها هو دوم كوراوني احنا نعملو زمان هو باتشان سيك كنترول لنا اصول شرمي ات اكو كنترول لنا ايبنا نبروفا نكنترول لنا اتيابل مية كون رد نسي اوفر دي هيلز اند فار اوي كنترول لنا اوفر دي هيلز اند فار اوي سنتو مي you're not looking good my keep focus, prova, konra. Iva, dak iż-żmien naħseb ħatma ma jipprotesta fuq il-Capital One u fuq il-flus li ġiet mid-droga. Li ħalli tista' saħħar ibatu li s-Sur Fenek Adami, l-Honorable Fenek Adami kien direttur tal-fiduċjeri tagħha l-Malti ma fiduċjeri. Ħan ikkwota it-Times Malta Today reported on Sunday 9th that the police in Malta did not hand over information to Dutch investigators ma tawhomx l-informazzjoni about alleged money laundering by Capital One, which over the years had seen millions of euros being deposited in Malta from overseas. At the time, Beppe Fenek Adami was the director of Baltimore, which owned Capital One. U saret inkjesta mill-Prim Ministru tiegħek sieħbek. Mill-Prim Ministru sieħbek. Bit-tlet imħalfin u x'magħmlux. U tawhom il-poteri kollha. U estendulhom iż-żmien. Qabdu qabdu. Ewa daw disa snin, u inti imkeċċi, inti toxic, inti bħatmajri timismijak. Toxic, inti, għaxin ċappas il-Capital One inċappas ma' droga. Inti ċappas ma' droga. Mijak, Capital One inċappas ma' droga. U tamel daw il-tentra. Conrad, tista tibqa tiddevja. You can run, but you cannot hide. Tista taw għal-kem trid. Għaxin domandi li ħanamlu, li ħanamlu għomlu. U tista tiddevja. Fuq kull ma' trid. Għaxin momentijak ħajasal. Onore foli mitzi, tista tkompli. Thank you, Honorable Fenek Adami. Nistidinkom, Iva, investigaw il-BWC dan il-proġett li għamil naħna, il-proġett tal-Electrogas, Iva, sigura li il-qalba l-gas ma jibqawx, ma tibqax Malta dipendenti fuq traders tal-żejt li kienu Iva, li kien hemm il-vera korruzzjoni fuqu u li vera kien hemm kasi provat fuq korruzzjoni.
Al kontrarju, al proġett tal-Heavy Fuel Oil tal-Partit Nazzjonalista, il-proġett tal-qalba tal-gass ta' biss benefiċċji. L-attakki huma xejn ħlief mibeda kontra kull min xi darba, jew oħra żerda jmissilkom is-siġġu tal-poter, is-sense of entitlement, is-sense of royalty li xi darba kellkom. U iva. Mr. Speaker, Mr. Chairman, stat in-qajjem punta oġġezzjoni. Nirreferi għal ruling moti mill-li speaker Angelo Farrugia fis-seduta numru 188 ta' nhar 2-28 ta' Jannar 2019 dwar il-qari jew il-preżentazzjoni mistqari ta' xhud li għamel xhud quddiem il-Kumitat dwar il-kontijiet pubbliċi. Li ma tixdux tiżibun ġifieri? Tenet, qed inqajjem punt proċedurali. Ma tixħallini nkompli u nirrispondi? Ma tixħallini. Permettili, ma tix membru tal-Kumitat. Ma tixħallini. Membru parlamentari wkoll. Ma tix membru tal-Kumitat. F'dan ir-ruling illi ta' l-Honorable Speaker Angelo Farrugia jgħid ċar rotond illi l-istatement li għamel xhud fil-bidu m'għandux ikun itwal minn bej 5 minuti u 10 minuti. Mhux qed nagħmel statement jiena, jiena mhux statement miktub, jiena qed nagħmel oral presentation. Presentation ukoll. Tit tiċċensurani ġifieri ma tiġix tkellem. Kemm trid kemm tkellem jiena. Ma nafx jiena tinqajjem dan il-. Ma tidix nitkellem iktar. Ma tidix nitkellem fuq il-punti tal-awtur issa. Tinterrompix il-membru, tinterrompix il-membru tal-kumitat. Kollu tinterrompi onorevoli. L-onorevoli Aquilina qed jirrileva illi kien hemm ruling tal-speaker li jitkellem illi dan jiena qed nistieħed issa jiena qed nistieħed kompli bir-rida pożizzjoni ħalli tasal fit-tmiema biex imbagħad inkun nistgħu nibdew is-sezzjoni. Tiġbed l-attenzjoni li hemm dan ir-ruling li hija ċar rotond illi. Ma ċellna ma ħadx biex inkomplu ġbed l-attenzjoni ma issa ma tridux deposizzjoni twila fl-istess ħin inkollu tinterrompu. Il-ħin kollu taddu mistoqsijiet u tipprovaw tipprovokaw li xhu. Biex imbagħad nerġgħu ħafnaja tistorbju u deposizzjoni illi se tetħaddad kwarta. Diġà ilha kważi sija. Imma min qed jieqafu jinterrump. U issa qiegħed, issa qiegħed. Toġġezzjona għax hija twila d-deposizzjoni. Jekk inti ma toqgħodx toġġezzjona u ma toqgħodx tieqaf kull darba. U ti provoka li xxut, illi nkoll kif għamiltu dejjem ta' mux għed tamluwa ma' l-Honorable Mizzi. Għamiltuwa ma' Mr. Gaglia, għamiltuwa ma' Mr. Apab Bologna, għed tamluwa ma' kull xxut illi jitla u jiġi għawnek. Kompli defendi l-Konrad Mizzi. Għawnek ijet niddefendi l-proċedura ta' dan il-Kumitat illi suppostija proċedura serja u minn tix se kallibna. Il-komplu tiddu Honorable Bedding Field. Ek joġobkom. Li minn kajja li kacċejtu l-Konrad Mizzi, għatkom fi sodda mija. Ajma, għasir id-din ispondik għal dak il-komment vojt, dak il-komment vojt, u parti vojt, il-verità. Ejja nħallu. Mela, onorevoli Mizzi, għandek 25 minuta oħra biex dan biex tipprova tagħlaq dan l-istatement. U mbagħad nirregola rruħna minn dak l-istat. Naħseb mhux l-ċensurajt, kulqas niċċensura. Jien qed nissuġġerilek illi baqa' 25 minuta oħra għandna l-seduta parlamentari. Idealment tagħlaq sal-erba'. Jekk le, ma ġara xejn, inġibuk meta jkun hemm bżonn. Għana meħilti, u jekk forsi ma jkunx hemm interruptions, inkunu ktar ċivili, nibqa' dejjem kemm jista' jkun malaj. U għana aġġel u nitkellem daqs xejn passi maġġel, tajjeb hekk? Tajjeb, proset. Issa niġi daqsxejn għar-rapport tal-Auditor Ġenerali kif ukoll għall-governanza tal-proġett. Tajjeb li ngħid li rol tiegħi f'dan il-proġett kien ta' ministru. Ministru jagħmel policy. Ministru ma jitħawlx fl-evaluation ta' proġett, ministru ma jinnegozjax kuntratti, ministru. Ir-rol tiegħu huwa li jagħti policy li jiddeċiedi liva ridna a fixed price għal-5 snin, liva ridna long term LNG agreement, ministru jmur fejn ikollu bżonn ċertu affarijiet. Se joqgħod interrompini, kif tinsamla 25 minutes jekk se joqgħod twaqqaf. Mela kompli kompli. L-Honor Vill-Aquilina, please ħalluni nitkellem. Thank you for your kindness. Il-rol ta' ministru kien ovvjament teħa li fejn kien hemm issues li kien hemm bżonn il-gvern jiddeċidi dwarhom, kont intella daqq mimos il-kabinet, il-kabinet kien jiddeċidi bħala gvern, jien ma niddeċidix, jiddeċidi l-kabinet. Kien hemm ċertu affarijiet li kienu tal-kuntratwali li kien jiddeċidilhom il-bord tal-Enem Malta, u kif tafu, l-Enem Malta hija separate legal entity, ġifieri m'għandek m'għandha xiena bħala
pala ministru li nema tanda il-legal personality taħaw dik mandaj, kienem steering committees, kienem negotiating teams, kienem boards ta' diretturi, u kienem u koll kabinettu koll, li jina membru tijaw, kont membru tijaw. U tajb, nitċaraw daqxie il-differenza f'dawn il-roles. Dak li pubblika l-Auditor Generali dwar il-kontrat tal-Elektrogas lanqas biss jibdaw jitqabbel ma dak li ntqal fuq il-BWSC. Anzi, jekk xejn l-Auditur, u għanna unek 400, għanna kważi 600 paġna bejn il-main reports u l-abridged version, waqqa l-argumenti kollha tal-Oppożizzjoni. Ħana naqra l-konftit. Section waħda minnhom 1.2.1. The need for new and efficient generating capacity was justified in terms of a lower cost of electricity generation, improve infrastructure and supply reliability, as well as in terms of environmental impact. L-Auditur Ġenerali qed jgħid bl-iktar mod ċar li kellna bżonn impjant ġdid. Il-Partit Nazzjonali kien jgħid m'għandniex bżonn impjant ġdid, u kien qed jgħid li għandna bżonn impjant ġdid għaliex niġġeneraw l-elettriku mod orħos, għaliex għandna bżonn intejbu l-infrastruttura, u ntejbu s-supply, u għandna bżonn ukoll insaħħu l-ambjent. Ġifier dak mhux qed ngħidu jien, qalu l-Auditur Ġenerali. L-Auditur qal ukoll li aside from Delimara 3 and Delimara 4 plants, another source of electricity is the 200 MW interconnector with Sicily, which was completed in 2015, sentej wara l-tlajna fil-gvern, 2015, kważi sentej on offs. Although the interconnector provides Enel Malta with a considerable energy supply, this source presents risks beyond Enel Malta's direct control. Ġifieri l-interconnector waqt li huwa proġett tajjeb għandek ċertu riski li mhumiex ma jistax ikkontrollhom l-Enel Malta. Daw jinkludu, these include network congestion in Italy and occasional restrictions in supply, as well as unavailability arising from lengthy repairs to the subsea tract. Jekk ikun hemm occasional supply cuts, ġas għalija kif kellna fil-passat fl-hawn aħħar ħames snin, kif kellna meta ankara ta' vapur laqtet l-interconnector unqata, u l-affarijiet jistgħu jiffettwaw ir-reliability of supply. U għalhekk kellna bżonn iva impjant tal-gass ukoll, tajjeb l-interconnector li għamilni aħna fit 2015, però mhux biżejjed. DNAO, di tajba wkoll isimgħu di. DNAO, National Audit Office, considered the RFP document, RFP or Request for Proposal document, as generally well-structured, and one that provided a sound basis for prospective bidders to commence preparation for their bid. Jifri struttura tajjeb dal rapport u offra chance li l-bidders jippreparaw il-bid tajjeb. Although concerns regarding the period of submission were expressed by bidders, DNAO deemed that the time allowed for submission of the bids was adequate. Real kemm ċertu bidders forsi kienu qalu li ma tajniex biżejjed ħin, l-għennew għal kien biżejjed, kien adequate. The period of submission was of 76 days, which compares favorably with public procurement regulations issued with the European Commission, skont il-klim tal-NAO. The European Commission establishes an array of minimum time limits based on the nature and method of the procurement, which range between 24 and 52 days. Waħna tajna 76 days, jivri jemmek għet faħħar ukoll l-NAO. Moreover, l-NAO qalet, Enel Malta's efforts to accelerate the process through the preparatory planning related work undertaken was noted and commented by NAO. Il-fatt li waqt li kien għaddej tender process, l-Enel Malta preparat il-proġett ħolqot kumpanija biex tapplika l-permessi biex tmexxi in parallel. Da ikkommendjatu l-NAO faħritu. It-tajjeb titgħidlu tajjeb. In the RFP document, details regarding project financing were also appropriately sought, and efforts at ascertaining the financial strength of bidders were made. Jifri, id-dettalijiet fuq il-project financing tlabnihom kif suppost, u ċċekkjajna kif suppost, mhux il-evaluation committee, mhux jien ovvjament, is-saħħa tal-bidders. Jifri, dak faħru l-NAO. Another positive aspect identified by the NAO was the inclusion of the main draft agreements with the bidders afforded the opportunity to propose changes to the draft agreements for consideration for Enel Malta. Jifri, aħna during the RFP process tajna l-Enel Malta taħt il-contract documents, il-draft contract documents lill-bidders biex jipproponu bidliet bl-iktar mod trasparenti, għax differenza mill-BWSC fej biddiltu l-liġi. Furthermore, details regarding documentation that was submitted by the bidders was clearly outlined and deemed comprehensive by the NAO. Id-dettalji li tajna fi documentation kien comprehensive u kien biżejjed. L-NAO għalet ukoll li the RFP process was designed in such a manner as to allow for bidders to submit requests for clarification. Bidders were informed that requests for clarifications and replies thereto were to be circulated among all bidders. The NAO considered these measures as contributing to the transparency and fairness of the procurement process,
ġifiri, l-enne u għale biktar xorċar, l-affarijiet li għamlet l-enne Malta kontribwiet biex il-proċess ikun trasparenti u fair il-procurement process. X-differenza minn proġett tal-BWSC, ġifiri il-narrative li jett provaw intom spiegaw fil-medja, miex reali, mija hija detached from reality. Kulħadd maqtuħ mir-realtà barra jien. Imma dan ma nistgħux niftaħ l-enne u report noqgħod nduru kelma b'kelma. DNA or deemed DRFP clarification process as managed by Enne Malta as well structured and documented. The clarification process li għamlet l-Enne Malta mal-bider skolla kienet strutturata tajba u dokumentata. Section oħra li għalet l-Enne o kienet li despite inconsistencies noted by the Enne o għax kien hemm ċertu administrative inconsistencies iva, this office is of the understanding that these cases bear u di importanti ħafna simawa di bore no significant impact on stage 3 of the evaluation process and no effect on the final outcome of the selection process. Xiġifieri dan? Ġifieri għalkemm kien hemm xi nuqqasijiet amministrattivi li forsi setgħu saru aħjar u ċertu ċarezzi li setgħu saru aħjar, anki kieku daw kienu jitranġaw, xorta waħda ma kienx inbidel l-eżitu tal-evaluation process, xorta waħda kien fair process li l-outcome finali kien se jkun l-għażla tal-elektrogas. U inkompli iktar. In din NEO's opinion, this ensured an element of transparency and fairness in the adjudication process. Issa forsi di ma tidux tisimawa, imma qal in the NEO's opinion, this ensured an element of transparency, trasparenza and fairness, u ġustizja kif suppost fairness, in the adjudication process. As the basis of selection was declared from the outset. Ġifri għedna mal-lor fuq xisten evaluawk, fuq kollox, kienet ċara minn qoddim, thereby creating a level playing field for the potential bidders. Ġifri dat nejlu muxin l-auditor ġenerali rapport. Ġifri il-bidders kienu jaffu fuq xisten evaluawk u l-evaluazzjoni saret kif suppost. The changes, nerġa nejlu li saru throughout the process, bore no significant effect on the outcome of stage 4 evaluation process. U da mux jednejdu jien, jtjedu l-auditur. Ġifri għalkemm kien hemm nuqqasijiet amministrattivi, iva, jkun hemm anki fi proġetti ta' kunsill lokali, jaħseb wara proġett ta' magnitude bħal dan, li kien l-ikbar proġett ta' infrastruttura li qatt sar Malta, l-ikbar proġett ambjentali li qatt sar Malta, l-ikbar proġett li ta' benefiċċji lill-poplu Malti għawċi li qatt sar Malta. Iva, minn naħa infrastruttura. Iva, il-proċess sar kif suppost, kien feru trasparenti. U jekk kien hemm nuqqasijiet amministrattivi daw ma effettwawx il-final outcome. U da mhux qed ngħidu jien qed tgħidu l-NEO. U meta tisma dawn il-punti, x'malqajniex b'sodisfazzjon dan ir-rapport mhux talli ma konfermajniex l-allegazzjonijiet tal-Oppożizzjoni, talli ifaħħar għal darb'oħra, ifakkar għal darb'oħra ħafna drabi li mod li bil-mod ta' tmexxija kif sar l-għażla fuq dan il-proġett kien fair u transparent. Fair and transparent. Klim li dejqukom, fair and transparent. Intom li titkellmu fuq il-rule of law. Senaraw kif għażilt in-nies. Kienet l-ewwel darba jew waħda minn ftit drabi kif jinnota l-auditur li mhux talli ma kenna x'għaġa x'naħdmu, imma talli l-kuntratti kienu offruti lill-bidders kollha minn qabel bħala parti mit-tender document.
Fl-analisi tiegħu l-auditur semma wkoll il-mudell finanzjarju fis-stage 4 tal-evaluation, evaluation, financial evaluation, kemm semmejtu għamiltu xi żewġ sessions tikkritikaw il-financial evaluation model u tgħidu u għalfejn u min għamilu għal financial evaluation model u kif sar. Sieħbek għamel Brian Tonna. Kif sar, kif sar? Il-financial model sar minn evaluation committee, imbagġi evalwat. Evalwat u l-nejw il-kontijiet il-Panama. Il-Auditor Ġenerali ifaħħal il-modell użat u jgħid li kienet għodda tajba l-financial model għall-evalwazzjoni finanzjarja tal-bid sottomessi u konferma l-accuracy li bjamxu il-Kumitat tal-Evalwazzjoni. Il-Kumitat tal-Evalwazzjoni kemm għedtu accurate mesha, jekk nerġa' ntik id-dokumenti nagħtihom il-Ryan, nagħtihom l-Onorevoli Kallusi, l-Onorevoli Akkulina, l-Onorevoli Fene Kadami, u ngħidilhom dan il-modell finanzjarju qablu l-bidz kollha. Tant kien well structured il-proċess li intom se terġu tiġru u tażlu l-elektrogas l-istess għażla tagħmlu, l-istess għażla tagħmlu, u dan mhux qed ngħidu jiena. Iżda tgħidu li ma kienx hemm shortcomings u mela ma semmix shortcomings l-awditur. Iżda shortcomings li osserva l-awditur ħafna minnhom kienu shortcomings amministrattivi fl-evalwazzjoni. U ta' natura forsi suġġettiva li taf taqbel magħha taf ma taqbilx. Però jagħmilha ċara darba darbtejn li dan kollu. Ma kellu l-ebda effett materjali fuq selezzjoni tal-konsorzjum Electrogas. U dan huwa fact, black on white. Vintom tistgħu tbidlu kollox, però tistgħu saqsu kemm tridu mistoqsijiet, però ir-rapport tal-awditur. Ma stessi mumkin li din it was a wrong choice li l-Kumitat tal-Evalwazzjoni li l-Enna Malta Corporation għażlet l-Electrogas. Mhux se semmu mumkin. Li tistgħu tfittxuha, tista' tagħmel ir-riċerka u taraw x'tikkonkludu. Iżda ġifieri iva shortcoming semma, administrative shortcoming semma, però semmek. Jien nemmen ukoll li kollok shortcomings amministrativi huwa acceptable fil-first was li dan huwa l-ikbar tender li qatt kellna. Timxi kemm timxi bir-reqqa, anki f'daq f'portata ta' proġett żgħir iktar, ħafna. Xorta waħda jkollok ċertu administrative shortcomings aħseb wara fil-proġett ta' dan il-portata. U tajjeb li wieħed jitgħallem minnhom dawn l-affarijiet. Tajjeb li wieħed jitgħallem minnhom dawn l-affarijiet. Dwar il-proċess l-NEO faħħar l-Enna Malta tkellmet formalment mal-biders fuq il-proposti tal-bidliet. Dwar il-proċess kompetittiv intqal ħafna mill-Partit Nazzjonalista u nistqar ngħid li ħafna kritika, ħafna kritika, ma kienitx korretta u kienet mimlija b'diskors partiġan li jiva ma jagħmilx sens. Jiġri kieku nitkellmu bil-lingwa tal-awditur konna nkunu iktar fair naħseb jiena. Xtaqt infakkar li aħna ma xtajniex Power Station mill-Yellow Pages, ma sarit ċek, you know, ma l-auditur, għamilna proċess rigurus l-Enna Malta maħruġ internazzjonalment ta' evaluation li ma proċess ġi infakkar ukoll kif rajtu mir-rapport l-auditur. Kien hemm mhux inqas minn 18 il-bid għalija, 18 il-bid. Il-pożizzjoni ta' dawn il-bids ma bidlux għax bidilna liġi f'nofs evaluation process, jew bidilna requirements, jew kienna disagreed bejn l-evaluation panels, jew xi ħadd għall-mod konsulent għal ieħor, jew l-avukat telaq minn Malta u mal konsulent għall-bider. Però kombinazzjoni rebaħ Green Fenek. Ma sarux dawn l-affarijiet, ma sarux dawn l-affarijiet. L-awditur jgħid li nbidlu l-kondizzjonijiet wara li ġew diselected 16 minnhom. No, issa niddiskutu fuq il-gas fuq l-exit option. Niddiskutu fuq security of supply. Niddiskutu fuq il-lasta wara l-eliminajtu 16 bidel. No, ma ġewx eliminati 16 bidel. U biddiltu l-composition tal-konsorzju. No. U għacċettajtuha. Għan nitkellem dwar ukoll dik. Gazol. Mhux no, yes. Aħna ma biddilniex l-enemal. Aċċettajt. U l-kabinet aċċetta changing in change. Eżatt, biex takkomodaw il-Jorgen Fenek. No, ma kodinax. Għalli kun jista jħal sekin ma' l-istrefa Isma, min ma' nafxal fejt, jissemmu persona għawnek. U għattenti persona li mux jieta għawnek. Persona li u għan non-executive director kien fuq il-board. Persona li huwa minority stakeholder. Persona li għat il-ħaf. Fid decision. Ta' ma' xar Jorgen Fenek, fem so? Jina għankun ċar għawnek. Inti, rridu għu għattenti fiċu jimla. No, għan spiegħalek. Saqsejt, għalli minn il-resta. Jiddefendi Jorgen Fenek. Intu għet jissaqsu mis-saqsit fuq Mr. Fenek. U tajb li ngħidu li everybody is presumed innocent until proven guilty. Ġifri kien rule of law. Ġifri jekk intom bil-kummenti tagħhom, jekk tagħmlu kummenti ħafna dwar is-sistema. Jekk intom tiġà qed tinfluwenzaw ġurija futura fuq trial ta' ġuri, dan hija pasta żgħira kbira. X'fair trial jista' jkollu bniedem? Dija jeopardy of justice, miskom tistħu. Miskom tistħu. You are jeopardizing justice. Mhux tal-inna ħalna sor mitzi. Ġifri, żomma f'moħħok dejjem. You are jeopardizing justice. Sakemm nagħmlu lek id-domandi kollha. You are jeopardizing justice. Jibri, għodu attenti għawnek, jina naserva rule of law,
U intom għad kontra b'tossi. About time, ċarta. Loħna nispiraw ruħna minnek. Naspiraw ruħem il-kapitil għanu mid-droga jena. Mela, honorable Feneca Dams. Issa dan applika ta' għanam il-pull flow dizet fl-għali għadda qoddim. Jena applika, mela ħanele fil-pull, jena applika fi Zbigver Laborista ta' 1996. Il-permess ħaraġ fil-taħt Gvern Laborista fil-1996. Kontra dak li ġara fil-kas tal-pull ta' Joseph Muscat, li l-proċess tiegħu dam tliet tim biex nagħmlu. U jiena ngħaddejt mill-proċess kollu. Taħt żmien fi żmien il-Gvern Laborista. Kellek influence '96. Tan 96. Ejt il-verta kelli. Jekk trid inti law il-mepa hawnhekk jiġu fuqha. U 98 u dan il-fuqha. U ha permess ta' żmien Laborista ta' 96-98. Kontu tiftaħru l-bqajtu t-gvernaw Dak li Roberta Bela, li bissiru kien president. U ħadja biex it-tifet jew isir Prim Ministru. Qed nifuk, qed nifuk. Kondret mitzi fimtek eżatt il-botta. Għamilt karambola jgħidula din. Karambola taf x'inhi? Tattakka lili biex tilħaq ir-Roberta Bela. Dik il-karambola. X'inhi l-karambola? Il-karambola l-pulizija waqfu. Kienem mux inqas minn 18 il-bider, sowa, li ma minnhom 11 irnexxilhom juru li kellhom requirements meħtieġa, ġifieri minn 18 approvajna 11. Right? Approvajna 11. Sitta minn dawn il-11 kienu mistiedna mbagħad kienem first process of shortlisting from 18 to 11, u mbagħad kienem proċess ieħor ta' further shortlisting u minn 11 niżlu għal 6. Eventualment, minn 6 niżlu għal 3 sottomessew l-offerti tagħhom tliet bidders. L-evaluation. Intom skorretti jett tgħidu li saret solament minn XABD. Saret minn 30 persuna jew ditti. L-oppożizzjoni qed tipprova taskura dal-proċess u ma rnexxilkomx l-awditur ma semma xejn dwar dan. Mhux tal-liek tal-liek jgħid il-financial evaluation huwa sotu rigorus. B'mod partikolari ipprovajt toskuraw il-proċess tal-assessment finanzjarju. Fuq din is-sezzjoni tal-financial evaluation, il-rapport tal-awditur faħħar dal-assessment finanzjarju u l-model l-intuża. L-evaluazzjoni tal-proġett sar minn aktar minn 30 persuna kif tiġett. L-oppożizzjoni xorta tibqa' tikkritika l-aspetti finanzjarji tal-proġett, però ma tkomx f'bażi fuq xiex. Fuq din is-sezzjoni finanzjarja, ir-rapport tal-awditur faħħar din l-assessment u l-model l-intuża. This is a fact. Hawnhekk nerġa' niġi għal punt kruċjali, nerġa' nirrepeti li għall-kuntrarju ta' dak li sar fir-rapport tal-BWSC. L-NEO ma għamel lebda referenza għal korruzzjoni fil-rapport tal-auditur. L-NEO tal-BWSC għal li kien hemm xamma qawwija ta' korruzzjoni, fact, pointer lill-pulizija, pointer for magistrate inquiries, korruzzjoni, fl-electro guess. Kemm qed jinvestigaw, ma semma lebda korruzzjoni, minn fejn qed jiġi korruzzjoni, minn fejn toħroġ il-korruzzjoni. Issa, jiġri, and time will prove us right. Dan huwa proġett li mhux qed taċċettaw li lilkom effettwalkom l-elezzjoni u l-futur tal-Partit Nazzjonalista.
طيب بالياك لما سويش الكورس في الفاتي فوق ليدي في البارتيت لابورست تاع تاع دان الجيست سويك لي لك ما لوفيرتي البارتيت لابورست تاع السيكولات اسبب تاع دان الجيست كبير تاع دان الجيست كبير اللي عملت سويك خفنا لي لكونراد دكتور فينك هذا الجيست عمل تنتي بالمستر كابيتال 1 الجيست الجيست تاع بوكس دروغ دروغ الجيست تاع بلومالتي واوتشي اون ليفل فايز انا كل شتاي عمل تنتي او كونراد ميتسي وشي كل شتاي عمل تنتي عمل خفنا طيب عمل خفنا هو طيب عمل خفنا طيب كل شتاي او سبيتشايت من البارتيت عمل خفنا طيب السنه راهو عمل خزمنا اسا يك ما تدوش خلوني كومبلي عطانا خفنا شنايت كومبلي لوفيرتي لي جو ريتشيفوتي مان تلستين كوميتي كنوا اناليزاتي في الدتال من اسبيرتي كم تكنيكي وكم فينانسياري ودك او جي awarded للكونترات الكتروغاس للكونسورسيوم الكتروغاس اش باي فار كان ذا بيست بيدر وفي الفات في الاخر فازي ما كانش تشالنج تاع الكونترات كان البروسيس في بيدر زون هايس في تشالنج الكونترات وهات ما تشالنج على الكونترات ذات از افكت بلاك اند وايت نيش نكو تانكي انكي الكوميسيون الاوروبيه في الكوميسيون الاوروبيه فوق ذا البروجيت تاع البروكيورمنت تاع شعاله الكوميسيون الاوروبيه no elements in the indicating a circumvention of EU procedure procurement obligations were observed. Ma kienem lebda, ma kienem lebda element ta' circumvention li bizna li biddilna l-evaluation panel għamil xi ħaġa ħażina fl-EU procedure procurement obligations. Saħan sitra l-European Commission għalet hekk ukoll. For what regards the observation of the general principles of the treaty, the Commission considers that these principles have been indeed complied with the award of the transaction agreements to Electrogas being the result of a competitive process with a previous publication in the official journal of the European Union and involving 18 bidders. The Commission concludes, therefore, that the requirements of paragraph 19 of 2012 SGEI framework have been respected. Da mux jett nejdu jien, jett nejdu l-Kommissjoni Ewropea li kulħat mesha skont, Iva, kulħat mesha skont l-evaluation processes u skont il-liġi Ewropea. Apparti minn dan is-serħan tal-moħħ u tfaħħir il-Kummissjoni Ewropea, sar ukoll proċess ta' due diligence rigorus, kemm tekniku, kummerċjali u finanzjarju da ħadd ma jiġħdu li kull bid u l-bidders ġew evalwati mill-aspett tekniku, kummerċjali u finanzjarju. Dan huwa l-verità. U l-NAO għamlet skrutinju qawwi li f'dan rapport ta' 600 euro, 600 paġna. Nerġa' nfakkarkom però li dan ma kienx l-unika skrutinju tal-NAO. Lil dan ir-rapport sar ukoll evaluation indipendenti miegħu li dam 18-il xahar sħaħ mill-Kummissjoni Ewropea. 18-il sħaħ li eżaminaw il-Kummissjoni Ewropea eżaminaw. Mhux kif qed tagħmlu intom bla political arguments u bickering u rule of law ma teżistix imma bi proċessi rigorużi. Eżaminaw il-proċessi kollha, kemm dawk ta' policy, kemm dawk ta' kompetizzjoni, kemm dawk ta' kif inħarġu l-permessi, il-kuntratti kollha sanqas kuntratt. U konkludew li kollox sar kif suppost skont il-liġijiet applikabbli. Dan huwa fatt, dan il-Kummissjoni Ewropea. Tiftakru x'kien qal il-Kummissarju Ewropew dwar dan il-proġett ħanfakkarkom. The process leading to a favorable decision by the European Commission, il-proċess, you know, għaliex saret deċiżjoni favorevoli mill-Kummissjoni Ewropea on the new gas power station was very rigorous. So that it is ascertained that the money that the Maltese government is forking out for the project does not breach the EU strict regulations related to state aid, memx lebda ksur ta' regolamenti fuq state aid, which might create discrimination in the market, ġifri ma sar lebda diskriminazzjoni fissu kulħadd kellu l-opportunità ta' jibbidja, l-evaluation process kien fair. It means that no questions can be asked and that there is legal certainty, ġifri l-European Commission għalet that there is legal certainty that not the Commission, il-Kummissjoni ma tistax, that not any member state, pajjiż ieħor membru stat, will come and say, hello, what are you doing? And what certainty, of course, is a very important thing for a big and important project like this project. U da mettu xindi għaleta il-Kummissjoni Ewropea. Li għanna legal certainty għalla l-proġett, għax kollox jiva kif sar, kif suppost. X-differenza mill-BWSC. Imma mħafna punti li għatirrit indur, issa għax il-dunduru rapport tal-auditor kollu. Inkompli nżid, taħsbu li kiku dal-proġett ma kienx wieħed ta' portata u ta' serjetà. Nistiedan u membri prezenti għadhom mija fit tabat. Ebbidja, l-evaluation process kien fair. It means that no questions can be asked and that there is legal certainty, ġifri l-European Commission għalet, that there is legal certainty
That's not the commission. The commission ma tistax. That not any member state, pajis iħor membru stat, will come and say, hello, what are you doing? And what certainty, of course, is a very important thing for a big and important project like this project. U dam it tux jindi għaleta il-Kummissjoni Ewropea. Li għanna legal certainty għalla l-proġett, għax kollox jiva kif sar, kif suppost. X-differenza mill-BWSC. Imma mħafna punti li għat irrid indur, issa għax irrid induru r-rapport tal-auditor kollu. Inkompli nżid, taħsbu li kiku dal-proġett ma kienx wieħed ta' portata u ta' serjeta kien joħroġ blunuri wara li ġi scrutinized mill-NEO, ġi scrutinized mill-European Commission. Kif ukoll minn 11 bank ta' fama internazzjonali. 11 banks reviewed this project. Il-proġetti kollha, kull waħda mhux avukati tar-raħal daw kellhom top attorneys, you know, aħna minnaħa tagħna kellna top top advocates ukoll bħal Clifford Chance u daw kellhom the best in the world. Min Chen Cheng? Yeah, Clifford Chance. U kellna the best in the world. U the best in the world, iva, għamlu review ta' da il-proġett. Tajdu kemm minn diffiċli li biex 11 istituzzjoni finanzjarja jiffinanzjaw proġett ta' din ix-xorta. Jekk ma jkollniex serħan il-moħħ. Adekwat li kollox sar kif suppost. You know dawn banek gbar, ġifier kieku kollox ma sarx kif suppost. Żgur ma kinux japprovawh, żgur ma kinux joħorġu 550 miljon euro, mhux ċajta 550 miljon euro ta'. Minajr garanzija tal-gvern għax dik tneħħit ukoll. U sa niġi għalija għax għandna ħafna x'nitkellmu dwar il-garanzija tal-gvern. Ħafna, ħafna, ħafna. Ġifieri naħseb din importanti. Garanzija għandna. Absolutely, kemm temporanja kif ukoll fuq security of supply agreement. Tajdu kemm hu diffiċli biex dawn approvaw finanzjaw. Daw għamluha għax kellhom. Is security of supply agreement. Wasalt isu one third isu from what we said. Ma, ma without interruptions. Really, nasal malay. Nadja kimi sekum malay. Ma, Mr. Chairman, jihna nadja referi al ruling li ta' li speaker illi jamela ċara illi presentazzjoni statement li għamel xut li ġibdim il-komitat ma ndiġi d-dum. Ma, ma tix tismassa fuq il-komitat. Pero, dak il-ruling jenata finnu għastaqbili, jekk għonek kienu qbil, unanimu, minnata l-gvern u anke ċermen meta tajna il-permess l-onorevoli Mizzi biex ikompli, allura se ta' kompla, mela allura, inti taf illi jekk kull xem ruling, zer skin me, standing orders, kull bil bejn iż-żewġ naħat tal-kamra, ma tajna l-ebda permess. Ma nata l-ebda permess. Le, enti, izgulli nata permess. Mux inta permess. Mux inta permess. Sax inti għawek membru daqs ħattijħor. Tajjeb, il-ċermen, il-ċermen, fissimkom, daqs jgħajlu. Ma inata. Wara li inti għajjent dan il-punt proċedurali. Ta' il-konsens tiju. Le, ma ta' il-konsens tiju. Xieġi firri ma ta' il-konsens tiju. Għalli ċermen sa' għajjek. Dan l-istadju il-deposizjoni tiegħek hija sospiża. U qed ninformawk minn issa li inti ħad tiġi informat b'data u ħin meta dan il-kumitat ħareġ iltaqa biex tkompli tagħti d-deposizjoni tiegħek u mbagħad isirlek il-mistoqsijiet li hemm. U jiena se nkun hawnhekk. Grazzi. Tista' tmur. Grazzi.
għal ġurn għal l-animis tiġi notifikata fil-ġranet il-ġej. Grazie.